Meħba lura għal poddat oħra, il-mistidna tal-lum kien fost waħda mill-aktar li ħad baż nitkellem magħha minkejja li kienet l-aktar waħda li tatni battikata biex tilqa l-istedina. Sonja Sammut hija biologa, soċjobiologa, fost wieħed oħrajn insomma li tistudja fenomeni kulturali mill-lenti ta' bioloġija. Naf l-affart instema' pjuttost akademika, pedantika, eċetera, eċetera, però niżgurakom li din it-taħdida kienet waħda li lil nebħitni fuq bosta affarijiet u fl-istess ħin kienet divertenti ħafna. Wejzek joġbok, Pen. Qabel ma nibdew, grazzi kbira li Derek Meets li ġimma wara ġimma baqgħu juru l-appoġġ tagħhom lejn dan il-proġett, lejn dan il-podcast bisħiħ. Għal daqstant jekk inti tfittex l-ħam ta' kwalità, ċempel 9986-6425 biex id-Derek jasal fuq l-adba tiegħek beġubijiet ġewwa basket li ħajskatenaw il-karnivoru fik. Grazzi bisħiħ ukoll lill-Likebs li waslu lilisa u lill-mistieden, fil-każ il-mistiedna, l-ħwejġ kollha li kollna bżonn. Il-kru, eccetera, eccetera. Likebs huma l-irħas fissu u jaslu ħdejk fl-inqas ħin. Let isikura huma l-insurance brokers li jena nafna għal kull xorta ta' assigurazzjoni. Fitxuhom fuq il-Facebook jew billi ċemplulhom fuq 2014-2400. Grazzi lill-Beerhead Craft Beer Shop li din id-darba provduna bil-Popples, birra b'noti tropiċi vera, vera tajba li mżewġa mal-imrar tal-birra joħolqu spettru squizzit. Valletta glas għal kull xorta ta' bċejjeċ ta' ġiġ dekorativ ta' kull għamla u għal kull użu jekkux domestiku jew kummerċali. Valletta glas ilhom fis-suq aktar minn 9 seklu, guys. Għaldastant, fiċuħum fuq il-Facebook biex issiru ta' fuq aktar. Fl-aħħar mhux linqas grazzi li Rapid Screening Malta li kull episodju ifeġġu fuq l-adba tal-istudio biex f'temp ta' kwarta nofsija jiżgurawna li maħniex infettati. Sissa l-grazzja talla, touchwood, ħadd ma ġib pożittiv. Nota importantissima qabel ma naqbżu għal Sonja, wieħed mis-segwaċi tagħna batilna ammont ta' flus sostanzjali biex nużawhom f'reklamar għall-NGO li aħna nixtiequ. Aħna ovvjament badna dik donazzjoni u rdoppjajnija fil-reklamar li se niprovdu, insomma, u għal daqstant nixtieq nlaqgħakom ma' inizjattiva li għalqalbi ħafna li jisimha The Gift of Therapy ta' Richmond Foundation, fejn intom tistgħu tagħtu donazzjoni billi żuru l-ħolqa tawn taħt, wejżajek juxbok u bekk ir-Richmond ikun jistgħu jipprovdu terapija b'xejn għal dawk l-ħut li vera jkunu mixtieq u jkunu fi bżonn ta' terapija ma jkollhomx minn fejn iħallsu. Inizjattiva ta' vera nħeġġiġkom iżuru tkunu ġenerużi. Mela, l-introduzzjoni intemmet, naddu issa għal-episodju ieħor tal-podcast ta' John flimkien mal-fantastika Sonja Sammut. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħibu tnejn. Nif mhux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna? Għal girls jobs u boys jobs, bħalma kienet għalet Theresa May u kulħadd għam skandalizzat ġifiri l-għada. Kienet intervista ġifiri kienet marraġen Filippux u għallu saqsew, insomma, inti għandek l-okt il-negozja. Għallom il-negozja fix ħin. Per eżempju, noħorġu żibel, imma mhux jekk noħorġu. Dik hija xi ħaġa fatta. U qabżeti qalet eħe qalet għax hemm boys jobs u girls jobs. U fuq hekk kien hemm kjas ġifieri. Li huma mżewġa mal-ġeneru ġifieri. Eħe le, ġifieri li jsu hemm ċertu understanding bħal meta tagħmel agreement ma' xi ħadd imma mhuwiex xi ħaġa tal-kidba nimmaġina. Li ċertu xogħlijiet forsi tħossibhom mi u ċertu oħrajn jħossibhom ir-raġel. Imma hi biex morlura d-definizzjonijiet. Għamle d-definizzjoni ta' x'inhu l-girls job. Le kienet veru xi ħaġa qasira ġifieri ta' ftit sekondi. U ħadd ma fasa biex. Imma kienet biżejjed biex tqajjem ġifieri pandemonju. Biex tagħti n-nar lill-internet. Bla dubju. Isma' jien kif semmejt il-ġeneru. U jista' jkun li f'dil-konverzazzjoni biex ta' again. Irridu niddefinixxu id-differenza bejn ġeneru u sess. Jien għandi idea ta' x'inhu ma dawn l-affarijiet, però naħseb inti l-esperta spiex tajk tista'. Definitions,
kif nifhimha jiena xi iktar esperta fuq l-aspett bioloġiku. Ġifieri l-aspett bioloġiku jitkellem dwar is-sess, ġifieri dak li huwa marbut ma' l-anatomija, l-fiżjoloġija, l-organi riproduttivi, x'tip ta' ovvjament ċelloli riproduttivi tipproduċi u da kollu, ġifieri dak huwa is-sess. Is-sess bioloġiku kull m'hemm tnejn, jew raġel jew mara, ġifieri it's a binary thing. Xi ħaġa li fin-natura tara ħafna. Jiġifieri imma jissu kultant speċi ta' nibżgħu minnha għax hija ristretta wis għandek sistema bbażata fuq żewġ affarijiet biss. X'ħa nagħmlu biex nakkomodaw il-varjazzjonijiet kollha li għandek speċi ta' fin-nofs. Kif nifhimha jiena, jiġifieri again, jiġifieri mhix xi ħaġa li jiġifieri qed immorru issa fl-aspett kulturali. Ġeneru huwa iktar kunċett magħmul mis-soċjetà. Ġifieri, allura jħalli l-individwu iktar f'libertà biex jidentifika lilu nnifsu skont ma mhux biss orjentazzjoni sesswali. Ġifieri, inti għandek jisu żewġ sistemi, waħda qiegħda fil-qiegħ u hija l-fundament. Li jassess, il-biological sex. U l-oħra hija aktar wiesa u fiha aktar varjazzjonijiet. Isa bħal kuluri, għandek l-iswed u l-abjad, imma mbagħad għandek varjazzjonijiet sħaħ ta' kuluri. Ġifieri, ma tagħmilx ħsara li inti jkollok ġifieri definizzjonijiet li jmorru oltre minn dak li huwa bioloġiku, speċjalment għax ikunu qed jakkomodaw dak li qed esperjenza il-soċjetà int fil-bidu semmejt l-aspett ta' kultura. Il-kultura kieku jkollok tiddefinixxi x'inhu bioloġija jew x'inhu realtà bioloġika u x'inhu realtà ta' kultura. Waħda toħroġ minn natura, dak li hu, ġifieri mhux xi ħaġa tista' tbiddilha inti. Okej, ma stax ngħid ara għandi żewġ widnejn. Min jaf li kieku tikbir li oħra, ħalli jekk John jiġu warajja u jgħid xi ħaġa fuqi nisimgħu minn hemmhekk. Prokok tagħtana xarek għax xorta ma tisma' assolutament. Ġifieri m'għandniex kontroll fuq aħna il-bioloġija, imma l-kultura hija dak li nitgħallmu. Ġifieri hija learned behavior, komportament li in-nies jitgħallmu minn xulxin. Ġifieri għalhekk ngħidu tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra u għalhekk ngħidu li tvarja bejn pereżempju kultura oħra, nazzjon u ieħor, mentri meta nitkellmu fuq ċertu affarijiet ta' bioloġija. Huma universali, ġifieri tmur flima kultura tmur anka f'dawk li għadhom jgħixu ġifieri l-ftit bħala tribujiet ġifieri iżolati mill-bqija tas-soċjetà. Hemm ċertu affarijiet bħal pereżempju ċertu emozzjonijiet, il-biża, il-bond li teżisti bejn il-mara u t-tarbija. Ċertu abberrenza, ċertu komportament li ma jwassalx għall-affarijiet sbieħ, pereżempju għall-inċest. Daw issibhom fi kwalunkwa kultura, allura jidru li għandhom eruq bioloġiċi. Dik hija d-distinzjoni. Però il-ġeneru kif nifhmu jien, minkejja li għandu sfumaturi li jissellef mis-soċjetà u mill-kultura u mill-mitrobija, eċetera. Xorta kol naħseb għandu jiġu kol informat mill-bioloġija, l-argument, per eżempju s-subin, liħobu jelabu blidej, jaj, spiex ta' għaw din rough play, spiex u jien naħseb li dik, vera jgħidlek, għaw min jgħidlek li spiex ta' s-subin, liħobu jelabu blidej, għax jaraw il-television u jaraw il-Popeye dejjem jaqbes għall-olive u għallura spiex ta' mbagħad isiru violenti. Jiena naħseb li hemm element evoluzzjonarju le fiha dik l-istorja. L-idea, l-ewwel ħaġa il-rough play, ġifieri jien nibdew mill-kunċett ta' play, inti qed tilab, kemm f'ambitu ta' skola, kemm id-dar. Il-lob huwa preparazzjoni għal dak li ħa tagħmel il-qudiem fil-ħajja bħal adult. Ġifieri it's like a trial. Ġifieri il-fatt li s-subien
Weħedhom, m'hemmx għalfej tajdilhom, anzi, jekk tajdilhom xorta mhux ħajjifu, ġifieri, jintex kemm iwerżaq id-dar, pereżempju xi kultant. Żewġ subien hu dar. Żewġ subien. Il-labu kemm tridu, ara xi ħadd iweġġa' għax inkellhom battant ħaweġġakom iktar jiena, ġifieri, jew inkellhom imma jweġġax ħajweġġa' wkoll. Le, hija xi ħaġa naturali, u tidher li hija xi ħaġa naturali. Ġifieri niftakar anke meta konna l-iskola primarja konna skola tal-bniet, imma kien hemm erba' subien biss li kienu borders, kienu barranin. Ilu naqra ġona xi tħares isu. Partikolari, biex ta' vera arranġament partikolari. Ġifieri naqri kbar jiena. U kienu jieħdu, ġifieri l-ptieħi kollha li kellna kien hemm tlieta tan-nofs kienet veru kbira, kienu jgħodu fija erba biss ġifieri u kienu jgħodu jilagħbu. Fitbol jiġru ġifieri blalen u da kollu. Imma tara anke fl-iskejjel, ġifieri hija xi ħaġa naturali. Mhix xi ħaġa li titgħallem u tapplika wkoll għax semmejt il-vjolenza. Hemm min jemmen li t-tfal violenti jikbru violenti jew isiru anka kriminali jew hekk minħabba li jkunu raw l-eżempju. Hemm ħafna studji li juru li dan mhux minnu, ġifieri, u l-probabilità hi li dawn huma tfal ta' ġenituri ġament ovvjament iktar ir-raġel li kien violenti ju stess jew kriminali ju stess, ġifieri l-aspett ta' ġenetika daw it-tfal wirtu ġenetika li tiddisponjom iktar għal ċertu violenza, ġifieri mhijiex neċessarjament. Ovvjament jekk inti tara konstantement ċertu programmi u llum il-lob iktar minn kollox, ġifieri jistgħu jistimulaw il-moħħ u jinfluwenzaw kif jinteraġixxu ma' xurxin, imma mhux ħadd naħseb tul iż-żminijiet. Spiex ta' imnalla l-irġil kellhom tendenzi violenti sa' ċertu punt, spiex ta' naħseb jien minn żmien il-ħaġar li spiex ta' li kieku l-irġil ma kellhomx proklivita l-violenza u l-aggressjoni kull meta jiġu jinnaf li l-pup. Ir-raġel qiegħed tal-irġil ta' tribur li joħorġu u jaqassu kontra dik it-teddida. U naħseb tul iż-żminijiet u tul l-eżistenza tal-bniedem. Kienet utli, forsi llum il-ġurnata m'għadix daqshekk utli, għax biex anka gwerer fil-punent essaċ biex daqas biex għad teddida ta' bnedmin oħrajn li ħajġu hawnhekk u li ħajħdulna nisa u ħajqtlulna tfal, eċetera. Biex dik it-teddida qas għadhem, u naħseb li hemm xi ħaġa fil-ġeni tagħna li tgħidilna isma' int għandek bżonn tesprimiha dil-violenza u ma nistgħux. Fis-sens għax mhux utli assolutament m'hemmx iktar kważi użu għal ħaġa li hija fundamentali tagħna. U fil-fatt li naħseb jiġri hu li ħafna rġiel ifittxu affarijiet bħal arti marzjali jew imorru pereżempju paċi fil jaraw kif ħajqelgħu l-ġlied. Mbagħad hemm min li dik l-interazzjoni mal-vjolenza kuntent jara l-ħadd ieħor jagħmilha u jħossu spiex ta' vicariously a participant, jara l-boxing, jara l-film ta' Jean-Claude Van Damme, u hekk qed nixed kemm għandi qeta għax naf minn huma n-nies li huma spiex ta' hyper masculine bħalissa. The Rock, da' l-kwalità spiex ta' x'ismu. Però kif qed ngħidu iktar ma jmur inqas hemm utilità fiha u spiex naħseb ħafna rġiel disorientati. Għandhom aggressjoni. Fil-fatt, dom t-paċ-paċ ħafna fuqa, ġifiri t-derli. Li jenħosni ċertu mot. Għaxek kol-senajt, ġifiri, kol-darba kol-sen wafqek, imma tħaħallik. Għalli jesternalizza, ma jmurx għara l-vazum minna għal-għal. Jesternalizza. Jisek għandek dan l-istint ta' aggressjoni. U ma tax ħataqbad tagħmel bih. Inti għad, sweċ ta' imnalla il-bniedem kellu jew ir-raġel insomma kien aggressiv għax seta' jipproteġi kontra l-predators u anka seta' jmur għall-kaċċa u jġiplike l-laħam u daw l-affarijiet ġifieri. Fil-verità aħna meta nħarsu lejha minn aspett ta' evoluzzjoni narawha bil-maqlub. Iġifiri, minħabba dawn il-kondizjonijiet, minħabba li fin-natura, fl-ambjenta madwaru, kienem dat-tip ta'
predators u kien hemm l-annimali slava and so on. Sviluppa di l-aggressjoni. Però l-aggressjoni fl-irġiel li hija xi ħaġa hija waħda mill-affarijiet li tara differenza kbira bejn l-irġiel u n-nisa, mhux biss fin kwantu ta' kemm huma aggressivi, imma anke kif jesprumuha, ġifieri ġeneralment in-nisa huma aggressivi wkoll, imma jesprumuha b'mod indirett, ġifieri mhux b'mod violenti, mhux b'mod overt. Hija xi ħaġa ġifieri l-aggressjoni fl-irġiel li tihom il-fakultà li jakkwistaw ir-riżorsi u iktar m'għandek riżorsi inti iktar ma ssir attrajenti ġifieri hekk potential mate għall-partner għax tista' iġġib l-ikel ħadd ma joħodulek għax inkella imbagħad il-competition tiġi marġi l-oħra. Ġifieri incidentalment fatt speċi ta' kurjuż u fl-istess ħin mhuwiex, fost l-annimali kollha ġifieri jekk aħna nħarsu lejn l-ispeċi kollha ta' mammals li aħna ġifieri qegħdin f'dak il-grupp il-kbir. Il-bniedem u ċ-ċimpanżiż biss li huma aggressivi. Ġifieri aggressivi jesprimu huma violenti, jesprimu l-violenza bi pjan. U biskop, ġifiri jiftemu bejnietom bħala koalizzjoni, bħala grupp, u jmorru jattakkaw per eżempju grupp ieħor, u joħdulhom ir-riżorsi, n-nisa l-ikel, it-territorju, ġifiri eħed, diċa ħaġa qadima. Però, digressjoni żgħira, din li qed tgħid inti li l-fakultà li norganizzaw ruħna. Għal-bnedmin żgur li mhux għall-violenza biss norganizzaw ruħna kważi kollox minn l-Knisja għall-Parlament. Fiċ-ċimpanżiż jorganizzaw ruħhom ukoll għal naħseb għandhom xi kwalità ta' politika wkoll ċimpanżiż. Le, mhux iċ-ċimpanżiż biss, x'jgħidulhom il-primates kollha, ġifieri il-grupp li jinkludi. Ma ċimpanżiż jagħmlu l-violenza. Huma violenti b'mod ġifieri ikraħ u fil-fatt meta bdew josservawhom daw l-affarijiet. Baqgħu hekk xokkjati ġifieri r-riċerkaturi. Le, ħafna annimali huma soċjali, dak l-aspett li qed tissemmi, ġifieri li jiffurmaw gruppi, u l-bniedem huwa wieħed mill-iktar. Ġifieri, għandek l-insetti mbagħad, ġifieri, l-estrem liħor. Però naħseb iktar sofistikati, aħna x'għandna mbagħad biex ta'. Però hemm min jgħid li jekk il-bniedem kifet jagħmel jeqret l-ambjent tiegħu stess, ġifieri, jieħdu over l-insetti. Minħabba li huma organizzati b'mod soċjali, ġifieri immensament, ġifieri għandhom ġerarkiji, għandhom ruoli differenti. Jisu kulħadd jaf x'irid jagħmel, semmejt il-gruppi li tarhom kullum kien, ġifieri, fir-reliġjon, fil-politika. Huwa mod ta' kif jisu kulħadd jitqassam u għandek min imexxi, għandek min jimxi wara, għandek min jagħmel ċertu xogħol, ġifieri division of labor, u inti tevita b'daw il-gruppi li jkun hemm konflitt il-ħin kollu. Ġifieri dik li pereżempju fit-tiġiġ jgħidu l-Peking Order. Ġifieri li kieku kellhom joqogħdu jiġġieldu l-ħin kollu iqattaw il-xurxin. Jispiċċaw ġifiri b'dannu l-ħin kollu. Mentri jekk jistabbilixxu minu l-iktar li għandu poter, so to speak, u min huwa segwaċi, hemm ċertu armonija, ġifiri hija mod ta' kif eħe u soċjetà u fuq hekk mibnija wkoll. U l-ewwel semmejt li l-irġiel dħalt fuq l-idea tal-status u sexual selection, eċetera, eċetera. Dixa, u d-dix ħaġa li kont nara meta konna żgħar, tipot kont intebaħ li tough guys kienu kollhom l-iktar tfajliet, għajr forsi minn kien ikollu jinnaf Maserati ta' 18 għax id-dedi kun ta' Maserati. Bixa, it-tough guys vera kienu jappellaw spiex ta' tfajliet, dan huwa spiex ta' din hija d-dewja eku tal-background tagħna, tal-antenati tagħna. Għax ħoss nistgħu jiġu protetti minnhom, eċetera, eċetera. Hu aspett ġifieri li żviluppa
fil-bniedem, ġifiri li ir-raġel jisu wieħed mill-iskopijiet primarji tiegħu u li jfittex dal-istatus. Imma in-nisa li jumbagħad ifittxu r-raġel li qiegħed ifittex li jumbagħad ifittxu r-raġel li għandu ċertu status għaxix, kif qatt inti ġifiri wan għax kapaċi jipprovdi. Ġifiri dik l-iktar waħda li hija ovvja. U l-oħra hija li kapaċi jipproteġi wkoll. Min perikli, kunu xie kunu ġifiri, memx għalfejn nisohra, ġifiri aħna l-lum il-ġurnata għedin neħxu fid-djar protetti u għandek il-sistema legali u għafna farit minn daw, qabel konna f-konfrontazzjoni ma' natura l-ħin kollu ġifiri u anka gruppi bej xurxin. Ġifiri li inti kollok il-raġel ta' ċertu status li kapaċi jipprovdi għatfall, jipproteġi dak il-nukleju ta' familja. ċitri tiktar speċi ta' ġok. Ta' ġok nafna ta' ija. Għajr il-laf li jatna għadu għaw il-proklivita għal-violenza u l-aggressjoni. Hemm differenzi oħrajn bejn is-sessi li huma ovvjament mhumiex ubiquity imma huma speċa across population li speċa l-irġiel għandhom iktar tendenza għal jew n-nies għandhom iktar tendenza għal. Tant hemm John, aħna fejn ħan nibda. Mela. Mill-bidu l-aħjar. Ejjer bdew mill-aspett fiżiku, ġifieri meta tħares lejn raġel u mara, ġifieri tħares lejn raġel u mara, inti qed tieħu l-average il-medja. Ġifiri popolazzjonijiet tnejn li huma. Fistatura, muskulatura, tul, ġifiri fej jidħol tul, per eżempju, differenza mhijiex kbira ħafna, imma li kieku jkollok tpoġġi nisa u l-irġiel kollha fuq spectrum, ġifiri dik li hija il-bell curve, il-qampina. Tpoġġi l-kulħadd u tara min qiegħed f'estrem u min qiegħed fieħor u min qiegħed fin-nofs. Meta tħares pereżempju lejn minnu 5'10, irġiel għan-nisa jisu 30 raġel ta' dak it-tul għal kull mara. Meta tmur għal 6 footer, ġifieri llum il-ġurnata t-tifel ħajjalaq 16, tiġa 6 footer, ġifieri. Il-ratio jitla għal 2000 għal wieħed, ġifieri 2000 to 1. Ġifieri fl-estremitajiet naraw varjanzi kbar ħafna, enormi. Ġifieri fiżikament, immanka pereżempju kif hija magħmula ir-ras ta' raġel tat huma violenti imdorrijin juru ċertu violenza, jilabu bil-gof, jiġġieldu, ġifieri ir-raġel kapaċi jaqla aktar daqqiet mingħajr ma jkun hemm ħsara pereżempju fil-moħħ. Ġifieri għalhekk huwa ta' periklu li f'ċertu affarijiet ikollok taħlit, pereżempju nisa u irġiel. Naf, per eżempju, f'kontext sports, għax il-mod kif ħajqalgħu daqqa, ġifieri raġel taf ma tagħmilu xejn, imma mbagħad tibda tara ċertu dannu ġifieri fin-nisa għax ma ttewx minn dak it-tip ta' żvilupp ġifieri matul eżatt evoluzzjonarju matul is-snin. Ġifieri imbagħad hemm anke fizjoloġiċi, ġifiri aħna smajna fil-bidu ta' li konna qed nisimgħu kull aħbar li toħroġ fuq il-COVID li per eżempju n-nisa ċertu hormones tagħhom qed jipprotiġuhom mill-COVID, ġifiri għall-avonja per eżempju r-rata li jimirdu hija kważi l-istess jew anke iktar. Iktar qed ikun hemm effetti negattivi fl-irġiel pereżempju jew ċertu mortality rate iktar għolja. Dik kienet provata jew kellna ħil taħ. Jiena bdejt nara ċertu rapporti, ġifieri taf billi marda ġdida jisu kif joħorġu l-affarijiet anke ma jkunx hemm in-numri u l-istatistika kienu qegħdin jiġu ġġenerati, ġifieri issa wieħed ta' min jħares lura, imma veru li ċertu kundizzjonijiet pereżempju ġifieri anke fil-mediċina. Hemm ħafna fuq ix-tibni inti billi tkun taf jekk kux raġel jew mara għax il-kimika li għandna ġewwa
hija differenti, s-sistemi huma differenti. Issa, mbagħad l-aspett psikoloġiku, ġifiri il-moħħ. Hemmhekk hemm ħafna ġifiri varjanza, imma jista' neħdu għalina jew xi ħadd ħajoffendi ruħu. Hemm nibdew mill-iktar aspett li għajjem speċi ta' kieku kontroversja li għal-intelligenza. Ġifiri l-intelligenza x'qed taħseb li ġejja bħala kuntest. Le. L-intelligenza hija l-istess. Ġifiri bħala livell tal-intelligenza. Iċċajta hija li kull sess jaħseb, ġifieri n-nisa jaħsbu li forsi l-irġiel huma aktar intelligenti u allura jafu iktar x'qegħdin jagħmlu u bil-maqlub imma fil-verità mhijiex. Imma li kieku ma'kkerija hemm iktar ovvjament. Ma kakkerija jekk qed titkellem eħef fuq il-kapaċità li inti timmanipula xi ħadd jew titħab xi ħadd jew ġġalu jagħmel xi ħaġa li ma jixtieqx dak l-irġiel jarbħuha żgur. U maħjar l-irġiel. Hija waħda mit-tattiċi li jużaw, ġifieri konna qed nitkellmu fuq anke kif tasal għal ċertu status, ġifieri, u torbot anke pereżempju ma għal xiex għandek iktar irġiel. F'ċertu pożizzjonijiet ta' poter u ta' deċiżjonijiet u hekk ġifieri, għax it-tattika jew għall-inqas it-tattiċi differenti li jużaw huma differenti. Inti għandek aħna iktar Machiavelliani, ġifieri, tajt. Qed tisħaq. Trid elabora. Naf tispjega ġifieri ngħidlek it-tattiċi x'inhu huma, mbagħad tara jekk jiffittjawx fil-għandek elenku għaw. Machiavellizmu. Le, waħda minnhom hija li inti titħab xi ħadd, ġifieri il-manipulazzjoni. Biex tasal fejn trid, ġifieri jew iġġiel jew timponi ruħek, ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet li twaslek. Ma bejn titħab xi ħadd u brut force hemm differenza bejn li timponi ruħek u. Le, di iktar hija xi ħaġa ta' deception, ġifieri iktar milli brut force kif. L-oħra hija display, ġifieri li u li. Dik żgur aħna. Networking, ġifieri li inti bħalma semmejt il-Maserati, turi jew tagħti indikazzjoni, tagħti sinjali ta' kemm inti tajjeb u kemm inti superjuri, ġifieri, u iktar tajbin fiha l-irġiel, però ma jfissirx li l-irġiel biss jagħmluha. Però naħseb mhux iktar jekk norbtu mal-affarijiet kollha li tħaddidna dwarhom vis-à-vis li evoluzzjoni djament. L-irġiel dejjem kienu speċi dawk li jipprovdu, dawk li jridu jkunu li jridu kollhom ċertu status, biex dawn huma kollha status symbols il-Maserati, il-villa, il-flok biż-żiemela u bil-blonqsa widnejhom. Dak huma kollha speċi sinjalina għandi ħafna flus, għandi ħafna seta soċjali u għal daqstant jekk ħadkun il-mate tiegħi. Inti ħadkun partiċ bi f'dalġit kollu. Ara xandi. In-nisa jagħmluha wkoll din il-ħaġa? Jagħmluha imma inqas. Għax il-mottiv mhux qiegħed hemm. Ġifieri inti di xi ħaġa li hija komuni ġifieri fin-nies kollha, waħda minn dawk il-universes li konna qed insemmu. Id-display u signaling. Ġifieri, imma mbagħad xi trid twassal, ġifieri x'messaġġ, kif qed biħlilek innifsek, ara aħna kif nifhmuha ġifieri l-iktar, kif qed biħlilek innifsek, xi trid. Hemm diversi aspetti, ġifieri waħda minnhom hija li inti titturi pereżempju li għandek ħafna ġid. Allura tixtri affarijiet jew tagħmel naf parties jew anke tagħti donazzjonijiet fil-karitajiet ġifieri. L-istrina hija sfila ta' sħiħa ta' irġiel li qed jippruvaw jikkopulaw. Mhux irġiel biss, imma meta kont se ngħid ma' min ma' wejtek li ħanod bilaqallu. Meta ara, l-idea li namlu xi ħaġa u namlu bil-moħbi ma treġix. Ma tappellax, ġifieri ħadd ma jagħmel xi ħaġa u jżomma sigrita, ġifieri
toħroġ minn natura soċjali tagħna stess li kull ma nagħmlu irridu nirreklamaw. Ġifieri jinnista pereżempju ma nirreklama kemm jien bniedma pereżempju ta' kuxjenza jew ta' virtù. Jew ta' intelligenza. Eħe, ġifieri. Ġibni konxu ta' xedna mal-bda l-podcast. Okay, mela l-irġiel għandhom daw it-tendenzi li biex jiġbdu il-mates biex jagħmlu d-display. In-nisa għandhom daw l-istess għanijiet, speċi in-nisa għandhom ix-xewqa li jitlu f'din il-logħba ta' diż-żifna ta' riproduzzjoni. Le qegħdin fil-żifna fil-logħba f'kollox imma l-iskop tagħhom huwa differenti. Jew kif jisnuha. Jiġifieri ara l-idea oriġinali ġifieri ta' dak kollu ġej minn Darwin, il-famuż Charles Darwin ġifieri. Imma minn dak iż-żmien law saru ħafna ġifieri żviluppi fuq ċertu kunċetti, ġifieri. U kien eħeb l-idea li semmejta ftit ilu is-sexual selection, ġifieri li n-natura dejjem qed tagħżel. Okay, skont x'inhu l-aħjar x'jaqbilla biex ġenerazzjonijiet jitkattru. U meta qed nitkellmu fuq it-kattir, mhux issa ġifieri il-persuna kollha, imma il-materjal ġenetiku qisu li għandna ġofina qisu biskop li jirriproduċi. Issa in-nisa. L-istrateġija jew il-logħba li qed jilagħbu hija differenti, ġifieri kif kont qed ngħid, għal Darwin speċi ta' ir-rol ta' mara kien qisu ta' quality controller, qed tagħżel, okej? Ħa ngħidlek, l-iktar eżempju ġifieri li wieħed jista' jgħidulu jassoċja miegħu huwa d-demb tal-pagun. Ġifieri minħabba li il-mara, l-paguna mara, ma nafx tiġi il-piħen, qed tagħżel li mal-aħjar ġifieri dak biex iżommu, ġifieri biex imanti dak it-tip ta' rix, l-ewwel ħaġa għandek il-kuluri. Okay? Għandek dak il-kobor. U irid iżommu nadif mill-insetti u l-predaturi ġifieri ara kemm qed jiġi jiswih bħala enerġija. A parti jekk huwa il-mara le. Lili lilu nnifsu l-pagun, il-fatt li għandu dak id-demb kbir huwa kostli ħafna. A parti jekk huwa riklam, dak huwa tarka. Ġifieri qed jgħid il-min. Hekk jiġi jisu billboard, ġifieri ejja attakkani għal predaturi oħrajn. Imma minkejja da kollu, ġifieri minkejja da r-riskji kollha, huwa l-aħjar wieħed li jkollu l-isbaħ rix u l-isbaħ kuluri u li jkun ġifieri nadifu kollox li ħajakkwista l-aħjar mara. Ġifieri l-idea ta' sexual selection u l-idea ta' Darwin kienet li n-nisa jażlu l-aħjar irġiel qegħdin jażlu l-aħjar ġenetika. Imma dif l-annimali kollha. Dif l-annimali kollha. L-annimali kollha fejn hemm raġel u mara, ġifieri fejn hemm il-femminil u l-maskil. Il-maskil dejjem qed jipprova jirreklama lilu nnifsu, jekk joġobkom, qed nappellalkom. Inti jara la safar, pereżempju. M'hemmx għal fejn inħarsu biss lejn il-memmels. Eżatt. Jiġifieri la safar. Hemm minnhom li tarhom jiġifieri jisfnu jkantaw, jagħmlu nest kollhom kuluri, jiġifieri dak kollu sforz biex. Ġifieri inti bdejt tistaqsini mbagħad x'logħba. In-nisa kif jilagħbu għall-logħba? In-nisa qegħdin jażlu. Però meta qegħdin jażlu, ġifieri qegħdin jieħdu l-aħjar. I'm just gobsmacked. Imma, xi trid ikel? By my misfortune. Lejna, mażulu lest. L-idea, forsi toġbok iktar l-idea li huwa r-raġel li jażel, li huwa l-kaċċatur. Naħseb dejjem hemm vantaġġ fuq li inti qed tara il-conveyor belt tas-sushi għaddej tajt, naqas salamonija, le tal-cucumber għal-vegetarians le. Le, ma cucumber le maħbux. Mela, alright, u di tal-nisa, jina aware, naqra minna, ma konx daqsek konvint. Le, għanzi jina naħseb,
li l-irġiel ħossuha ħafna li ma jifmux li qed iħossuha din il-ħaġa li meta tħares lejk mara dik il-mara meta u inti tixtieq li madil mara tikkopola. Qiegħed tarb li qed tiżnek u qed qisek u tajt isma' jiena da l-ġeni tiegħu. Tajt niddepożitom ġo fija biex imbagħad jipprokrea u jkomplu jitkattru għall-ġenerazzjonijiet li jmiss u jekk ir-risposta hija le, mela inti bħala raġel fallejt fuq l-aktar ħaġa bażika u fundamentali, tipo l-eżistenza qed tippersonifika ruha f'din il-mara. U qed tgħidlek, isma' ta' naħseb mingħajrek dil-ispeċi kollha tawek aħjar le. U naħseb għalhekk ħafna rġiel sfortunatament ikollhom ċertu antipatija lejn nisa wkoll għax iħossu li hemm dan il-ġudizzju evoluzzjonarju li dejjem qed iseħħ, ma maħsibx li jifmu hawn jartikolaw għalilhom infushom. Le, mhux ħsieb konxju. Mhux ħsieb konxju. Imma veru. Maħsib reali. Hija parti mill-kompetizzjoni u hija parti mill- kif nirrelataw ma' xurxin. U għabli għalek immutu ħafna iktar żgħar. U fil-verità, ġifieri kif poġġejta inti li ma stajtx poġġi aħjar. U ħadgos li ħarġet minn għandek, ġifieri mod kif artikolajtu l-ħsieb. N-nisa jiġu għandhom ħafna iktar poter milli jimmaġinaw, ġifieri f'idejhom. Però mhux biss, ġifieri mhumiex daw il-quality controllers jew il-choosers, ġifieri in-nisa. Fin natura, fl-evoluzzjoni, fis-soċjetà, ġifieri dejjem kellhom rwol mhux biss marbut mal-prokreazzjoni u dak kollu, imma ġifieri hemm aspetti oħra ta' kif solvew problemi oħrajn tal-ħajja, ġifieri għalhekk kif għadna l-ewwel jafu jkunu aggressivi wkoll. Hemm il-famuża pereżempju li huma multitaskers u li kif jaħsbu l-ewwel konna qed nitkellmu. Dik verità jew folklore? Dik hija iktar milli inti kapaċi tagħmel ħafna affarijiet f'daqqa li hija folklore hija mitt, ġifieri. Hija kapaċità jgħidula web thinking, ġifieri qishekk qed tagħmel aqbuta ġo rasek u taħseb. In-nisa għandhom dil-kapaċità ħafna iktar mill-irġiel, ġifieri kapaċi. Hemm xi ħaġa li aħna nikkompetu magħhom fuq xi livell. Għax tipo s'issa kull mat li aħna iktar twal. Ġifieri għandi ħafna ċajt pasta se ma nistax ngħidulhom. U li aħna ħafna iktar aggressivi. Għax aħna fuq psikoloġija ma tkellimniex, manka meta tħares lejn l-intelligenza għadna okej fuq medja ġifieri jisu kulħadd indaqs, imma li kieku kellek tibda mbagħad tħares naqra iktar lejn id-dettall u tibda tofroq. Per eżempju, l-irġiel għax inti you are fishing for compliments. No, I am extending a hand above the perimeter of the water in order not to drown. And you're biting it every time, that's what's happening. Mela, fejt titħol per eżempju intelligenza marbuta mal-logika. L-irġiel, aħjar. Il-bonet jisfena makarena. Spatial rotation u spatial navigation li hija ġejja mill-fatt li kienu jmorru għall-kaċċa. U inti tkun ilek tivvjaġġa ġifieri, tiġru ara l-annimali ġifieri, u mbagħad tiftakar kemm it-triq fejn mort u mbagħad anke lura. Is-sens ta' direzzjoni ġifieri. Is-sens ta' direzzjoni ġifieri. Fad-dejjin insuq meta mor u barra. Hemm ħafna ċajt, pereżempju, tarhom anke fil-programmi fuq in-nisa li batu minna din ħaġa, pereżempju darba qed nara programm xi wieħed minn daw is-series. U bdittorjon fuq il-pjanta. U għallula, you landed in the bathroom, not in the bedroom, per eżempju. U għaltulom, speċi ta' dawnu maffarijiet li jiġu mill-fatt li kenna ruoli differenti. Ġifieri, in-nisa kapaċi jiftakru l-pożizzjoni ta' xi ħaġa. Allura meta titilfu twivet. Eżatt. Jew inkellem xi ħaġa f'xi kexxun. Fejqijat, tajdlek mur eżattemmek. Sfortunatament dik namela ħafna, vera nħossni infantili meta namela, isniet, vera d-dejani di, li isniet insaqs il-mami, ma fejt, ma d-di il-mara tijaj, mux il-mami għanna.
Pero minn kaj li jena kon naħseb li ma kienx jirnexxie li niftakar għax għandi l-ADHD. Però qed tgħidli li huwa speċa hija karatteristika maskili. Nħossni tajjeb fuq innifsi għax jiġifieri jiena maskili ħafna meta nitlef iġwievet. Imma semmejt l-ADHD pereżempju ir-ratio ta' bejn irġiel u nisa huwa 5:1. Li konna l-ADHD. U jaħsbu ġifiri li hija strateġija, ġifiri hija xi ħaġa li again ġejja mill-passat ta' fejn l-irġiel kienu qegħdin pereżempju f'sitwazzjoni fejn għandhom bżonn jużaw strateġija differenti jew tattika differenti. U inti jekk m'intix kapaċi tbiddel malajr, jew ħatmut. Ġifiri fil-periklu jew inkella tmut bil-ġuħ. Ġifiri il-kapaċità li inti taqleb minn ħaġa l-oħra hija karatteristika marbuta mal-irġiel, ġejja mill-passat, ġifiri jista' jkun mbagħad hemm il-fatt. Il-problema tal-ADHD però ma hija li hija ikollok inti kollok ħafna ideat u sa ma tidra li jent għandek l-ADHD u trid b'xi mod t-organizzom dawk l-ideat, kollok ġest kollok kakafonija ta' ideat u ġiri t-ġiri li man kunx da' sekkellert għal xet jġri f-moħi u li tara li kunet jġri f-moħi u kun ċirku sħiħ, ma li tara barra u għa per eżempju ġon li jimxi sa' s-sink, mbat jimxi sa' l-bedroom, mbat jil-lura sa' s-sink, mbat mur fej television, mbat ipoġġi bil-edha mal-art u l-mara ta' li ġon nasib t-istem baħta. Li ovvjament li jekk dik il-ħaġa tagħmilha fil-ġungla waqt li suppost qed tiġri wara xi tigra li massakra. Imma le l-ambjent tal-lum li huwa restrittiv, ġifieri u toħroġ l-iktar u tidher fl-iskejjel għax fl-iskola tittamel dawk is-sigħat twal. Ġifieri l-verità li tiskanta b'min kapaċi joqgħod bil-qiegħda u jagħmel dawk is-sigħat twal, speċi ta' issa pereżempju waqt li tfal kienu qegħdin l-iskola ġifieri waqt il-pandemija, kienu qed iżidulhom il-ħinijiet tal-breaks, ġifieri biex jieħdu l-arja, joħorġu, ibidlu da kollu, ġifieri pereżempju minn flok tnejn tlieta, ovvjament ikunu iqsar. Imma ħassew ħadu pjaċir biha. Ġifieri li mhuwiex naturali u li toqgħod kwiet bil-qiegħda tisma titkun. Ġifieri dik hija l-istramberija mhux li tkun. Le jienek ukoll ġifieri. Jienek ukoll kont. M'iniex daqshekk well regulated mela għad-dinja moderna mix-xeħta tagħha. Mela ora tkellimna fuq il-parti ta' il-fizjoloġija, tkellimna fuq xi dispożizzjonijiet, mill-lat psikoloġiku x'tista' tgħidilna aktar dwar is-sessi across populations. Tixtieq birra? Mela, biex niċċelebraw l-ewwel mara fuq il-podcast di by the way. Tal-beerhead batulna birra li għalli għandu ċerta sfumaturi tropiċi. Li għandhom jappellaw iktar għal palat femminili. Okay. Kienet maħsuba. Popis, kienet maħsuba, ta' dak Josef fenomenu zaħi. Soma, sa' kem tasal il-birra? Again, mi feħan ibdew, imma jekk aħna speċi ta' psikoloġija narawa bħala komportament, ġifieri kif jaħdem il-moħħ, mbagħad kif toħroġ l-imġiba, hemm ħafna affarijiet li huma differenti. Ġifieri fin kwantu ta' personalità l-irġiel ġaħment ikunu iktar. Nibdew, pereżempju ħajjeħdu riskju iktar. Okay. Għax jibżgħu inqas. Ġifieri it-tnejn li aħna inħossu ħafna emozzjonijiet inkluż il-biża, ir-rabja, l-ejra u da kollu ġifieri di hawnhekk. Imma in-nisa jħossuhom b'iktar intensità. Ħlief pereżempju għar-rabja, ġifieri l-irġiel kapaċi jirrabjaw iktar.
Ok, u di tara, per eżempju, taf tkun speċi ta' problema, meta għandek konflitt jinna fuq post tax-xogħol, per eżempju, u mod kif raġel ħajsolvih, huwa billi jirrabja, jolli leħnu, forsi sabbat, ġifiri li huma affarijiet li jintimidaw il dak li jkun. Ġifiri, però mbagħad fejn tidħol biża minħabba li l-mara. Gender roles na jtnajn. Tixrob mil-fliskuni u mit-tazza tifti preferit. Jisni għat li gbar xemet. Ma taħsibni ħafna iktar delikata mill-lina ta'. Biża konna tnajdu wieħed, ġifieri il-mara l-iskop tagħha huwa li tipproteġi lilha n-nifisha u t-tfal. Allura u naturali tibża iktar. Għax, inti semmejt per eżempju jinnna fl-irġiel jekk isibu okkażjoni ta' ġlieda, ġobar jew x'imkien ħa joħduha. Mhux liġi kollha ovvjament imma hemm ħafna iktar irġiel li għandhom dik il-tendenza. U għalhekk toħroġ per eżempju di tan-neurotika, jiġifieri li in-nisa li kieku kellek tieħu qisu kampjun huma aktar neurotiċi. Okay. Li tfisser kull mi li inti ikollok iktar toħodhom iktar ħażin l-affarijiet. Ġifieri kif tesperjenza fil-fatt ġifieri waħda mill-affarijiet li naraw. Li nisa jbatu iktar b'ansjetà minn li qiegħda jsu twistu għan xi ħaġek. Mhux daqshekk kbira d-dispar. Le, mhux daqshekk kbira, il-problemi u l-biża ta' periklu ġifieri qiegħda mbarra l kulħadd. Imma n-nisa qegħdin żvantaġġ nett hemmhekk. Għax fis-sens li jekk niġu għal teddida fuq il-teddida fiżika, n-nisa mamulin fiżikament iktar dgħajfa mill-irġiel. U kif għattint, fl-istess ħin għandhom bżonn jipproteġu t-tfal. Ġifieri huma mhux talli huma dgħajfa ma irridu jipproteġu xi ħaġa li f'konfront fiżiku hija kompletament inutli fil-verità u hija liability. Apparti li jista' jkun hemm sfumatura sesswali hemm ukoll fis-sens li il-mara trid tipproteġi ruha minn minn assedju sesswali ta' raġel ieħor, fis-sens li kif qed tiddiskrivihom inti jekk qed nifhem sew. L-irġiel huma ħafna iktar inklinati li jkunu predacious meta jiġu għas-sex. Yes? U dak jekk l-irġiel jagħmlu dalat kontra l-volontà tan-nisa, biss in-nisa jispiċċaw pregnant. U jridu jġorru f'ġufhom spiex ta' il-wilt ta' xi ħadd li aggredihom. Jista' jkun li dik ukoll dak il-fatt jikkontribwixxi għall-ansjetà li għadhom iħossu sal-lum il-ġurnata. Le, fej jidħol biża li tiġi attakkata ġifiri u rejbdu hekk, ġifiri n-nisa estremament. Meta konna tnajdu li inti tkun neurotik, ma jfissirx li tibża biss, imma li tkun sensittiva ħafna għal perikli. Ġifiri, jekk ħad isma ħoss, ħad tibda timmaġina x'inhu, ġifiri, jien per eżempju di xi ħaġa li tfal skoprewa. U bdew inkun qiegħda fil-washroom, qiegħda nagħmel xi ħaġa, u jkun hemm xi ħadd tutum jaqtina qata' ġifieri u naqbeż, imma inti għal fejn taqbeż daqstant u jibdew jitqgħu. Ġifieri li tkun sensittiva iktar milli u hija forma ta' protezzjoni bħal minti għandek l-alarm. Għax aħna l-biża u l-ansjetà kulmi forma ta' biża. Ġifieri jekk inti għandek naqra hekk tħoss ta' frifet. Mbagħad għandek naqra ansjetà. Mbagħad issir pereżempju naqa' ta' paniku. Mbagħad għandek biża estrema, terrur. Ġifieri daw kollha huma gradi tal-istess ħaġa li hija l-biża. Naħsbu fuqha l-ansjetà, l-biża qisha xi ħaġa ħażina. Mentri kull mi hija sistema, mekkanizmu li qed jipproteġik. Ġifieri alla ħares ma kenniex xi kwalità ta' biża. Eżatt, ġifieri għax kieku
inna l-spiċajna bħala speċi sħiħa ta' ġifiri, inti kif ittajt, il-mara għandha iktar raġuni għaxix tipproteġi li l-nifisa u tipproteġi tfal tagħha u tipproteġi li l-nifisa anka minn apparti għattak fuqa leħeli kolla tfal mhux mixtieqa ġifiri f'dak iż-żmien pereżempju. Allura is-sistemi tal-alarms tagħha huma iktar sensittivi, iktar sofistikati, ġifiri jaħdmu iktar. Ta' bħal meta tiġi f'kuntatt ma' patogen, ma' mikrobu u jitlalek id-deni. Qed jurik li hemm xi ħaġa ħażina, ġifieri inti jekk taf li żdiedet il-kriminalità u s-ser hemm barra, ma titfihomx l-alarm su, anzi, titċekkja li jaħdmu sew, tiddilhom il-batteries. Il-problema tal-ansjetà tinbet meta tkun wis sensittiva dil-alarm li qed tajt intu u spiex ta' b'konsegwenza ċertu riski li mhumiex daqshekk kbar ma toħodhomx u forsi fil-business tistaġna l-argument. Jew sempliment tkun apprensiva sat-tali punt li l-ansjetà ma tħallikx tiffunzjona biex apperswas li hemm użu għalfej kollok l-ansjetà kollok il-biża speċa li kieku qed nilagħbu l-ludo fuq il-bypass ta' Birk il-Kara, speċ ta' ovvjament nibżgħu minn dik l-idea u dik mhux idea tajba u nafu għax il-biża tajt in-nas ma' dik idea stupida. Però għasab bħall-aggressjoni, bħal tendenzi oħrajn fina, huwa meta ma jkollokx jett fuq dak il-parti tiegħek u tispiċċa tikkontrollak u dak l-ispettru li semmejt int jibda mill-ansjetà l-biża mbagħad issir terrur assolut u kultant it-terrur assolut huwa ġustifikata x'jekk inti tistenba madwarek jien nafhem il-ġenoċidju ta' Srebrenica huwa ġustifikat imma kultant hawn uħud li sempliċement jaqbdu jinħatfu mit-terrur li ma fil-verità ebda teddida u dik il-problema bħal meta jkun hemm aggressjoni li mhux qed tiġi espressa fil-lok fej għandha tiġi espressa. Inti għandek żewġ affarijiet, għandek teddida. U meta għandek it-teddida ma m'għandekx il-periklu reali. Il-moħħ diġà qed jibda jipprepara u hemmhekk qed jiġġenera l-ansjetà u kollox. Ġifieri, imma mhix xi ħaġa tista' tikkontrolla as such, ġifieri, mhix xi ħaġa bħall-istinti kollha li għandna m'għandniex dak il-kontroll li nixtiequ li għandna fuqhom. Ġifieri, qomt filgħodu, kont inkwetata, pereżempju jien dal-lejl ma stajx norqod, xtejt inkwieta li ħan ta' mija kellu. Daqshekk kikra ħisra. Kol dik il-problema. Veru. Ma tidirx ansjuża, ma tidher vera rilassata. Le, minix ansjuża di natura, ma xorta moħħi dejjem iberren u kollox. X'periklu għaddew lek il-moħħ. Eħe, le, speċi tanti ħaġa la ma milti. Sorry, ma la ma miltix qabel. Hija l-ewwel darba, allura r-riskju li semmejt, kull mu huwa xi ħaġa li ma tafix, ma bdejtx minnha, ma tistax timmeppja. Tgħallem le wkoll. Allura mhux isha lezzjoni bi-studentna iktar speċ ta' kurjuż. U naqa' pubbliku udjenza naqri kbar mifrux. Udjenza iktar wiesa. X'kont qed ngħid insej? Kont qed tkellmu fuq l-iskala ta' meta inti għandek teddida, ġifieri imma anke meta għadha teddida, ġifieri għadha ma saritx periklu reali. Il-moħħ, il-ġisem, kollox jipprepara ruħu, ġifieri tibda tħabbad qalbek, tibda jdejk jerqu daw affarijiet li f'ambjent ieħor ġifieri again meta konna qed niġġieldu nikkumbattu mal-annimali kbar. Kienu tajbin, għax jew tipparalizza, ġifiri tipprova you play dead, jew titlaq tiġri, jew tiġġieled. Jew tiġġieled, ġifiri flight, imam ħafna. Flight, parallel, xinu hemm xi sitta, ġifiri, veru, waħda wara l-oħra jiskattaw. Imma jekk imbagħad dik it-teddida, inti il-moħħ ma jkunx jista' jifhem x'inhi.
iġifiri jibqa idawwara fil-kuruturi, dik imbagħad tiżvolġi u ssir paniku, tipparalizzak, ma tibqax tiffunzjona, iġifiri it takes over. Iġifiri minn xi ħaġa li kienet suppost intenzjonata biex tipproteġik tik vantaġġ iż-żommok ħaj u kollox protettu. Saret problema. U ħafna mill-problemi jew ħafna mill-ansjetà u l-biża' fl-ambjent modern tagħna jiġu mill-fatt li hemm affarijiet li huma skuri ma tistax tarhom, ġifieri mhux qed tara annimal kbir qiegħed hemmhekk. Per eżempju, jinna f'għandek każ tħallt il-qorti għax xi ħadd fiċċek. L-ħaġa t-tul ta' żmien li ħadd jieħu. U hemm affarijiet li inti mhumiex fil-kontroll tiegħek, jiġifieri dawk huma l-affarijiet. Però xi ħaġa bħal każ tal-qorti faċli tispjega għalfejn għalfejn tibżgħu inti tifhem x'hemm fil-miżin jew ħadd itlef il-każ u tispiċċa l-ħabs u tispiċċa teħel xi multa kbira. Il-problema tal-ansjetà li spiex ta' kultant ġest imbet l-ansjetà. Li naħseb li jiena hija xi kwalità ta' malfunction evoluzzjonarju li għajdlek isma, inti. M'hemmx malfunction. M'hemmx malfunction. Hemm forsi ħanek x'issa jkun hemm inkongruenza bej il-bioloġija tiegħek u s-soċjetà li tgħix fiha. Biex m'hemmx teddida. Però inti programmat biex tipproċessa t-teddid. Teddit memx u b'xi mod dan il-proċess li jiddefendik jinbet fik u memx xejn biex jiex tiddefendi u hekk allura speċa kważi jsir tibda tiġu wara dembek speċa u aspettar. Mela, denial, jiġri denial le memx teddida dal il-jum mhux ta' vera, repression, x'inhi differenza? Repression. Unsavory thoughts, painful memories, or irrational beliefs can upset you. Instead of facing them, you may unconsciously choose to hide them in the hopes of forgetting about them entirely. Fil kuntest evoluzzjonarju, dik kif tiġi? Le, fil kuntest evoluzzjonarju, mux ekkadin, ġifiri, jem sit. Bone, ettaza. Ifem. Għandek flirt, ara. Tipprova taħrab dik l-ewwel waħda minn għalija, escape, il-flight. Dik tiġi iktar tard, dik tiġi iktar tard, ġifieri inti jew taħrab, jew inkella tiġġieled dawk huma t-tnejn. Flight u fight. Lottu għaw sitta. Imma. Ma importax, ma niddevja u xwis. Bon, għata qalbu. Ma t-sviluppa di l-ansjetà, anka biex forsi tipo intuwa, jow tikber iktar mill-li suppost, meta ma tkunx tista t-identifika minn fejġeja. Diki, ġifiri, jow inkella, inti għetħossok kifat, ansjus. U d-dinja ta' madwarek qed tgħidlek u le mhux supposta, jew inkella rax ħadd tagħmel, jew jiġifieri qed tħoss xi ħaġa u ħadd ieħor qed jipprova jikkonvinċik li m'hemmx għalfejn tħossok. M'hemmx għalfejn, tinnega bħal meta jinna tħossok guilty għax. Meta l-mara tgħidlek ukoll għalfejn irrabjat. Għax irrabjat. Isma' qed insemmu dawn l-affarijiet kollha del neuroticism li bil-Malti tiġi. Neuroticizmu. Neurotiku. Imma ma nafx kif tiġi bħala in-nom ta' li tiġbor kollox. Nevrozi. Dawn huma parti mill-Big Five. Spiegana għall-Big Five. Għamilt il-homework. Le, għattilintu għad ikun għed il-makjatos, għamilt x'imkien għawara. Ok. Hemm ħafna modelli ta' kif wieħed isu jagħmel profil tal-personalità ta' persuna. Saru ħafna studji u daw il-ħamsa għalhekk jissejħu il-Big Five u mbagħad hemm il-General Intelligence li hija the sixth one speċi ta' jidhru li huma
marbutin maċertu imġieba tal-persuna u li jumma u koll universali, kif semmejna ġifiri jinstabu f'kull kultura, ġifiri daw ħarġu minn studji mifruxin fuq kulturi differenti. Min għamlu l-studju? Le, kujem ħafna riċerka ġifiri fuq dinja erja sabiħa ħafna ġifiri titħol personalità. U li umma karakteristiċi, issa niġu xinuma, stabli, ġifiri inti bizmin mux titwilet per eżempju bċertu tip ta' profil, bċertu tip ta' personalità. Umbat ta' 40 sena timbidel, ġifiri ħlif ovvjament hemm ċertu aspetti mill-karattru li mażmin jew jonqsu jew jiżdiedu. Kien hemm raġuni waraw. Pala terminu jissejħu ocean, ġifiri hija openness kemm inti miftuħa l-esperjenza. Ġifiri, okay. Kemm tipprova affarijiet ġodda, less li tesplora, territorju ġdid, ġifiri kemm biħsieb u kemm b'avventura. Ġifiri dawn huma n-nies li jiskopru l-affarijiet, il-pionieri ġeneralment. U jkun hemm rabta ħafna bejn jekk inti għandek openness solja, ġeneralment ikollok intelligenza għolja wkoll, ġifiri dik l-unika ħaġa li tidher qisha korrelatata ma' xulxin. Issi hija consciousness, ma nafx jekk għandix kelma, ma li kollok kuxjenza hija waħda minnhom, jiġifieri kemm inti persuna kawta, affidabbli, tieħu ħsieb kemm tiegħek innifsek imma anke ta' madwarek. Jiġifieri li ngħidu dejjem qed tipprova, tikkoreġi. Għal di worst case scenario, jiġifieri tipprova taħseb x'ħad tkun l-agħar ħaġa li tista' tiġri. U tipprova tilqala, ġifiri dawn huma n-nies li jgħixu ħafna bil-għaqal u kollox, imma mbagħad in-negattiv u li jistgħu jaqgħu anke jiġifieri bagħtu iktar minn ossessjonijiet pereżempju. Jista' jkun li l-kelma oħra consciousness hija aqal. Imma mhux biss, hemm ħafna x'jgħidulu, ġifieri l-iktar waħda forsi jeħe li tkun reliable, attentive daw l-affarijiet, ma naħseb ta' kuxjenza tajba toqgħod. Mela wasalna fis-si hi extraversion, ġifieri nisimgħu ħafna introvert, extravert, ġifieri mhix kemm int mistħija, ġifieri iktar hija kemm top il-kumpanija, l-avventura, again, ġifiri ma mhux l-avventura mhux openness. Imma di iktar fuq l-aspett soċjali, ġifiri tista' jkollok persuna li hija open ħafna to new experiences, imma fl-istess ħin tkun introvert, ġifiri għax tkun iżomm għaliha. Ġifiri dawn huma n-nies imbagħad li anke. Kif tesprimiha ġifiri pereżempju daw li morru fl-Amazon waħedhom għall-argument. Min jitla fuq il-montani u da kollu, ġifiri, dawn huma n-nies li iktar jieħdu riski. Per eżempju, huma n-nies li jkollhom iktar partners, allura jimirdu iktar. Mela, n-nies li jieħdu iktar riski huma n-nies li huma iktar open, jew n-nies li huma iktar extrovert. It-tnejn. Lele, mhux qed fixkel. Inti meta tieħu riskju ifisser li qed tipprova affarijiet li m'għandekx iċ-ċertezza fuqhom. Ġifieri jekk inti open ħadd jieħdu r-riskju, jekk inti extravert ukoll għax tħobb l-avventura, tħobb il-kumpanija qed tagħmilha ma' nies differenti li ma tafx ħafna drabi. Qabli jekk tkun extravert l-avventura tagħmilha ma' xi wħud mhux waħdek. Iktar ma tkun extrovert iktar hemm soċjali. Eżatt, ġifieri hemm l-aspett ta' iktar nies u fil-kumpanija ġifieri. Per eżempju, meta tara nies li jidħlu għal ċertu intrapriża u jivvintaw affarijiet mix-xejn, jieħdu ċertu riskju anke meta s-suq ikun qed jgħidlek mod ieħor. Dawn huma n-nies li huma open. Issa, jekk humiex extroverted jew le, mhux neċessarjament, ma it-tnejn kapaċi jieħdu riskju qed ngħidu. Mela wasalna O-C-E-A sabiħa, hija allegrija bin-nies li inti tkun nice, good. Nurses, social workers. Eżatt, in-nisa.
dak kollu li tajjeb fin-natura. Le, hija marbuta ħafna ma dak li huwa altruizmu. Ġifieri li inti taħseb fil-benessere ta' ħaddieħor. Again, għandha l-aspetti kraħ tagħhax tkun iktar vulnerabbli li ħaddieħor ħajjapprofitta minnek, ġifieri. Surprise ħaddieħor. Ġifieri. U nisa huma partikolarment iktar. Di natura n-nisa huma iktar egribil. Li tkun disagreeable. Probably għalhekk ma jaslux f'pożizzjoni. Ċertu negozjati, ċertu pożizzjonijiet fejn inti tittider ikraħ. Nagħtu każ ġifieri qiegħed f'intrapriża qiegħda. U trid tkeċċ in-nies, ġifieri jekk tittara ara persuna veru disagreeable, ġifieri u di dokumentata, huwa Steve Jobs. Niftit ilu rajt il-film u kol, apparti li rajt ħafna u kont noqgħod nara ġifieri ċertu videos u hekk, meta konna qegħdin nistudjaw ġifieri jew entrepreneurship. Huwa simbolu qisu ta' dak li huwa disagreeableness, ġifieri jippruvaw kemm jippruvaw jikkonvinċuh dejjem ma jaqbilx, ġifieri persuna li dejjem tgħidlek le. Imma li tasal għax anka taf timponi ruħa fuq ħadd ieħor, taf tieħu mingħand ħadd ieħor, ġifieri huma n-nies li għandhom ċertu valur ovvjament, għax huma n-nies li jipproduċu u jakkumulaw ċertu ġid ukoll. Ġieli sar xi studju pereżempju fil-qasam tal-aktar CEOs li għandhom suċċess jekk humiex għall-maġġor parti tagħhom disagreeable, per eżempju? Ġeneralment, tajt jekk tirrelata bħala daw, bħala l-Ocean, bħala l-Big Five, ma tantx issib relatati ma' kategoriji ta' nies, ġifieri. Jinġi li saqsewni, per eżempju, hemm xi studji li pajjiż, per eżempju, l-Ġermanja, jew il-Ġappun, jew l-Italja, jew il-Maltin, x'inhuma? M'hemmx dat tip ta' studji, ġifieri tista' toqgħod. Għaliex għax inti trid tagħmel xi tip ta' profil lin-nies, ġifieri di mhix xi ħaġa li tittestjhom jew tiġbor l-informazzjoni minn ġol emails tagħhom, fimt minn Gmail bħalma jiġbru pereżempju informazzjoni dwar medical data pereżempju, ġifieri di ħaġa magħrufa. Imma bil-fors jekk inti leader. Mhux neċessarjament tkun disagreeable, imma rid ikollok ċertu karatteristiċi għax li inti tkun not too nice kapaċi tassirixxi ruħek hija waħda minnhom. Ġifieri ti tkun il-fakultà tal-lena jdilha. Bil-fors. You cannot please everyone all the time, ġifieri ovvjament jekk inti tkun wis ma jaħdem ħadd miegħek. Ġifieri il-bilanċ huwa x'imkien fin-nofs jkollok Steve Jobs kien l-antitesi tal-agreeableness. Disagreeableness. Eżak l-antitesi tal-agreeableness u x'ftit jew wasal Steve Jobs. Le, wasal anka ġifieri jew fejn jidħol suċċess fi flus, fi kumpanija, fimpat, legacy, kollox, ġifieri, success, one of those big success stories. Imma l-dewwa li għamel. U m'hemm xejn biex dawn it-traits. L-aħħar waħda neuroticism, ma ġiet tkellimni. Alright, so hija neuroticism. Alright. U m'hemm xejn biex dawn it-traits jekk inti tintebaħ pereżempju li jiena wis disagreeable. Jew jiena wis agreeable, jew jiena wis neurotic. Perswas li hemm rimedji għal daw l-affarijiet biex forsi jorek mhux se tfiq kompletament, mhux se tibda l-kapon li tispiċċa l-anġlu kustodju. Imma hemm rimedji biex ittejjeb lilek innifsek f'dak l-ispettru nimmaġna. Qed tibbissem li jisek istra għandek ħafna tagħmiet ġun fil-ħajja ma jispeċini. Ara, il-kunċett bażiku ta' dixjenza li qed nitkellmu fuqha hija li n-nies bħal annimali l-oħra ġifieri għandhom natura. U dik in-natura mhix xi ħaġa li tista' tbiddilha, ġifieri hija l-idea li tmur kompletament kontra the blank slate.
Narraj, ġifiri inti għandek xi ħaġa ġdida u tpinġi li trid fuqha. La darba ma tistax tbiddel dik in-natura, ma tistax tbiddel dak li int. Ġifiri, it's in your nature. U għandna ħafna qwil anke fil-Malti ġifiri li min ikun tont ma jsirx kwadru jew bil-maqlub, ġifiri ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Imma, ġifiri u kifet ngħidu dawn kollha huma strateġiji li evolvew biskop, ġifiri dejjem biex jagħtuk vantaġġ. Ġifiri ma jfissirx li inti għax disagreeable jew għax inti agreeable. They are two sides of a coin. Ġifiri għandek il-vantaġġi u l-iżvantaġġi, għandek il-costs u l-benefits għal kull waħda minnhom. Imma jekk inti minħabba l-imġiba tiegħek jew qed tweġġa' inti jew qed tweġġa' ħadd ieħor, jekk jiena pereżempju neurotic nagħtu każ u qed imbagħti minn ansjetà u qed tgerfix li ħajti kompletament, ma nistax issa inbiddilha. Imma jekk jiena nkun konxja tagħha, ġifieri issa dak li kien istint ħanħorġu isu mill-kaxxa tal-istint. Okay? Unpoġġieħ fil-parti konxja li naf bih. U jien li s-soċieta kif unpoġġieħ xi kultant hija li issib il-buttuna. U tista, per eżempju, you dial it down. Ġifiri, għalla vonja naf, per eżempju, li jiena nibża estremament minn ċertu affarijiet. Right? Jew kawta. Imma, hemm situazzjoni fejn ma jaqbillix. Inkun daqshekk kawta, per eżempju, għax ħanitlef opportunità. Allura jisu indawwar il-nob. Ġifieri hemmhekk jidħol il-kontroll mbagħad. Sa mhux qed ngħidu li jekk inti disagreeable 98% għax daw tista' taqgħod timmaġinhom anke bil-figuri. F'daqqa waħda ħassir l-anġlu ta' tjubija ġifieri u tinżel xi 30% ta' ġifieri. Ma li inti tkun konxju ġifieri l-awareness. Aħna nitkellmu ħafna fuq l-edukazzjoni, imma ħafna minnhom hija li ssir konxju, li tkun aware minn dak li inti. Ġifieri u x'hemm miżbaħ minn li tkun taf lilek innifsek, ġifieri minn hemm tittibda, ġifieri li inti tkun comfortable in your skin, għax taf minn xiex inti magħmul. U know thyself li minn għalija hija. Hija ta' Plato. Tina profile ta' John hekk biex isir affidu. Open ħafna, bla dubju ġifieri. Issa jiena ma kontx nafek, imma ovvjament fit-tixtikka żgħira, la kemm affarijiet. Open ħafna. Conscientiousness, average naqrin as forsi, ġifieri mhux. Ħosnix, dan nies jaħdmu miegħi, Conscientiousness inqas minn infalli fit-test tal-conscientiousness. Fil-ħin, dejjem nasal fil-ħin. Meta kont iżgħar, ma as I know thyself. Le, ma di tal-età li semmejna l-ewwel, conscientiousness tiżdied bl-età. Ġifieri, għax kieku inti tkun kawt meta tkun iżgħar, ċertu affarijiet ma tagħmilhomx. Ħafna opportunitajiet titlifhom, ġifieri u tidher ħafna fl-irġiel. Ġifieri, in-nisa pereżempju tfajliet jiżviluppaw da trejt partikolari bi 11-13 l-irġiel subien idumu iktar. Jien għamilt ħafna xogħol fuq innifsi, ġifieri għamilt xi sentej vegetarjan, għamilt ħabta nimmerita xi sejha kuljum. U fil-fatt meta ġejt lura kont laqt minn Malta sabha biex nagħmel għal il-biċċa tax-xogħol biex inkun nista' inġesti x-xilbqija ta' ħajti u x'inġejt lura mill-Ingilterra insomma mis-safar wara sena qasarfuni tant li kont inqażżihom ġifieri. Mort biex ta' kont aware ħafna ta' dal-ispektrum li qed tajt int u. Ġifieri skoprejtu qabel. Leħx, minn il-situazzjoni li kondin sipidu ħiffijom u najt kif spiċċajt għaw ek u daw n-nismin u ma spiċċ ta' kalla tija għaf xipunt, kalla kan istiju staqaf, insomma, nifu. Imma, kont konxu għafna, mbatem din
l-ideja ta' bending the stick, allura mort in-naħal oħra ta' dakoll li konna flin u kon nisforza ruħili, ma li konx laħam meta jena karnivoru assolut. By the way, Derek, 9986645, laqwa sirloin steak fil-pajis. U bdejt, ġejt konx ħafna pers li kont impulsif. Bdejt nilab ħafna bl-idea ta' delayed gratification. Kont insum, kont virt lift xi 20 kilo. Issa imponejta fuq lej. Imponejta fuq in-nifsi. Biex imbagħad irġgħet jiġifieri taf kemm damet u di. Meta kont barra kont wallajt, u bad mort naħdem moħħti, tleġimat wara ġifieri bad bib lajtu miċ-ċaċċis, għax jiena waħti għandna ħbiberija partikolari inħobba mmut għalija. Ma jiena waħti għandna ħbiberija partikolari. Imma ilna ma niġġieldu ħafna. Imma dakinhar li qlajt il-bib minn postu niftakarni għamilt xi tliet sigħat f'kantuniera nħares li l-kantuniera ngħid Madonna int annimal. Int annimal komplet u m'hemmx m'aħniex sens salvawk John. Jiena tinkellem lil John ma nafx. Imma mbagħad biżmien speċi reġġajt li l-nifsi lura lej minn kont, però bħafni ktar kuxjenza ta' meta jiġu niħsibijiet impulsivi. Ta' xandek dejt narafom, għalqas dejt narafom, mux najt, eħ, din hija l-verita u f'dal punt dil-ħaġa rrid nagħmel speċna. Però dik l-impulsività ittik ħafna esperjenzi sbieħ ukoll, ħafna esperjenzi ġismu. Inkomplu bil-profil, mela. Openness. Conscientious. Li naħseb issa isma' għamiltu il-każ tajjeb iżjed biex nuħu 60% flok 45. Okay. 58. Extraversion żgur fuqoli ġifieri extraverted personality żgur. Agree bin-nies. Din l-iktar waħda diffiċli. Naħseb bħal conscientiousness, ġifieri bej 50 u 60. Sa' vera agreeable narani. Le, you're not a disagreeable person, imma. Minix agreeable? Ħan qajmu dibattitu li jmur oltre. Jien vera nice. Mit-teorija. Le, ma toħseb ħafna self-preservation. Għandi d-dinjità jgħidu l-għadik. Jien agreeable. You're not a people pleaser. It depends. Like, there's people I'd love to please, but they're two. Okay. You're not disagreeable. I'm not disagreeable. Tishnif OMEC. Jiena fil-fatt ġifieri. Kien jiena podcast, bro. Issa nistan er. Dik kienet ir-raġuni. Rrid niltaqa' miegħek għax. I wanted to get the feeling of what you are. Oltre minn dak li taqra u l-issib. And what I am is satisfactory because she is there. Mediocre. I have passed the Sonia Litmus test. I am Le mhix xi ħaġa li tista' tiddiskrivija, ġifieri tħossa hekk, ġifieri tħossok komda ma l-persuna. Tħossu komda madwari. Kiku ma ġejt, kif għal. Tu kontaj li ġejt tard, you lost your chance, da' sekret. Biex tagħmel sa tej jew iktar titkellem ma' xi ħadd. Ġifieri tkun hemm ċertu ambjent ta'. Issa l-aħħar waħda fiex wasalna. Neuroticism. U le mintix neurotiku. Le mhix neurotiku. Għalhekk ċertu affarijiet probabbilment. Għaddejt minnhom bħal esperjenza lin. La darba jiena apparentament skont il-konsensus tal-kamra m'iniex daqshekk agreeable. Għadni qed niddelibera fuq. Le niddelibera mhux niġġerija. Għadni ma bdejx naċċetta. Dal-fatt jagħmilni toxic male. Kemmi kelma goffa, di xajdulu ġifiri, l-ideja ta' toxic masculinity, jo ġifiri, mux neċessarjament, fil-sens li miex mamula ġifiri. Mux neċessarjament, jiem il-possibilità li jena toxic male ma qed niskopri affarijiet. Le, mux hija daqshekk xi ħaġa straight line bejn għax tkun disagreeable jew da l-idea li l-irġiel bħala kategorija huma xi ħaġa ħażina, ġifieri di evil sex.
Ija ġejja probabilment mill il-ħażin kollu li jagħmlu, ġifieri mhix kwistjoni biss ta' personalità. Ġifieri the perpetrators of bad things. U anke l-fatt li ġeneralment ikunu f'pożizzjonijiet ta' dominanza, allura by implication għandek in-nisa li qegħdin jiġu dominati ġifieri f'dik li hija jew patriarkija jew xi ħaġa simili. Imma li qed jiġri biha di hija fenomenu ġdid ikraħ imma għax qed toħloq iktar mhux antipatija, antagonizmu, ġifieri din il-famuża Battle of the Sexes li speċi ta' meta nitkellmu minn aspett ta' bioloġija, ġifieri aħna niċċajtaw biha, ġifieri hija battalja, ma battalja amikevoli. Imma ġifieri għax inti qed tikkompeti għal affarijiet differenti. Ġifieri, sakemm tkun xi ħaġa fl-ambitu ta' ħajja ta' kuljum, kompetizzjoni, ngħixu flimkien, ġifieri kulħadd għandu rol differenti, ma taqbilx fuq kollox, hemm ħafna konflitti fil-familja, fil-post tax-xogħol. All right, imma il-fatt li inti tibda takkuża il xi ħadd li huwa parti minn kategorija, minn grupp tossiku. Ija kera, ġifiri, u ma tagħmilx issa għandek żewġ modi kif l-irġiel ishom qegħdin jirreaġixxu għaliha. Jew li jersqu lura, speċi ta' hemm going to disappear, to withdraw, jekk hemm bżonn nikkastra ruħi għad estrem. Ħalli ma nibqax raġel, ħalli żgur ma nkunx tossiku le. Jew inkella iktar u iktar inkompli nsir aggressiv. U radikali u fundamentalisti, ġifieri l-estrem liħor. Però hemm it-tielet kategorija hija jiena li nħares li dan kollu ngħid dan ġen. Eżatt. Biex ta' jien l-għandi għal. Mela m'intix toxic, żgur. Mhix toxic. Thank you għall-inqas. Le dawn huma żewġ estremi u għalhekk hekk era. Għax meta jkun hemm iż-żewġ estremi ma jkunx hemm it-triq tan-nofs il-bilanċ, ġifieri jisu ħadd ma qed jara raġuni. Kważi kważi tinsa għal xiex qed tġielet jew għal xiex ħloqta dit-tip ta' battalja li bla sens, ġifieri, għax inti m'hemmx isbaħ milli tikkollabora, ġifieri jekk is-sessi huma differenti minn xulxin. Dak li waħda tista' tagħmel jew tista' tagħmel aħjar qed jikkontribwixxi jikkumplimenta dak li ieħor jista' jagħmel jew jagħmel aħjar. Ġifieri evolvejna flimkien biex nindirizzaw problemi differenti imma ġifieri qisu qabel konna nikkollaboraw. Ġifieri issa ġifieri is-soċjetà antika ħafna, ġifieri jeħe fi żmien il-ħaġar jew fi żmien meta konna niġru fuq is-savana tal-Afrika, kienet iktar ugwali u tikkollabora, ġifieri kemm ir-raġel kemm il-mara kellhom speċi ta' isu job outside the home. Importanti. Wieħed imur joqtol l-annimali u l-oħra qed issib il-foraging, ġifieri. Illum il-ġurnata jew xi komplikat ruħ għall-ħajja, ġifieri isna tlifna dak is-sens ta'. Però jien nara diviżjoni inta għandek tfal. It-tfal tiegħek kienu jmorru skola hawn mal-bniet ukoll? Le, s'issa dejjem ara kemm il-primarja u issa qegħdin fis-sekondarja tnejn li huma. It-tfal tiegħi jmorru kienu jmorru primarja mixed sex. U d-divizjoni fil-bitħa tal-iskola. Xorta s-sir. Le, mux imbilli podġejton fl-imkien, xorta s-sir. Għax il-bnitħa jinġabru fl-imkien u jgħodu jipaċbċu jew jilabu ċertu tip tal-op, ġifiri li mandux jaqsam ma dak li ħaj. Ġifiri,
Anka meta kienu fi gruppi imħaltin, xorta il-girls għal-jom ma, u l-boys għal-jom. Wax għandhom interessi differenti. Għandhom interessi, għandhom mod kif jikkomunikaw differenti, mod kif jilabu differenti. Però il-tifel, per eżempju, għandhom din narrativa, jew kellhom din narrativa, x qed nissuspetta sa din narrativa bil-mod il-mod qed tisfaxxa fi xejn u qed għaddejjem il-fażi pubescenti glorjuża tiegħu. Però sa ftit ilu kienem determinu għaw simps xaħġ sama simping meta anti meta ġuvni jew ikun wis rib ta' tfajla tifel jew ikun wis rib ta' tifla jew tifla tkun wis rib ta' tifel you're simping which is a derogatory term ġifiri li miex ħaġa tajba is a quasi qed tagħmel ħbieb mal-għadu consorting aha with the enemy kan ja il-atlu ħajbda jinbidlek naqas u ħadbiddel l-istorja u fil-fatt li ma nismaħa madwar sitjur u hemm korrelazzjoni bejn s-sufta wiċċu u li waqaf jgħidha din il-ħaġa. Sewa, allura fejn konna? Konna qed nitkellmu fuq id-divizjonijiet l-interessi li varjaw spieċta u li aħjar nsibu mezz li nikkollaboraw u li fil-passat ikkollaborajna. Jiġri inti tara fenomenu modern dell-antagonija li għaw bej s-sessi fil-narrativa prevalenti tal-ponent. Mhuwiex modern jisuwa mis-sema ġifieri naf das-seklu jew ta' qabel, imma u hemm storja twila għaliex pereżempju n-nisa kellhom jiġġieldu għal ċertu drittijiet ġifieri, għal ċertu opportunitajiet biex jifutaw biex isibu ruhom biex jitħallsu bl-istess mod ġifieri. Hemm qisu storja u żvilupp warajja li wassalna hawnhekk. Imma tittara kemm minnu huwa valido ġifiri morna l-estrem. Jista' jkun li morna l-estrem, ġifiri issa forsi min ovvjament ma jaqbilx miegħi ma jien forsi nħares lejn naf viżjoni ta' iktar paċifika jien naf, iktar ta' kollaborazzjoni, ġifiri jiena nemmen. Li jekk għandek problema, għandha dimensjoni differenti, ġifiri veru li bniedem waħdu jista' jsolvija, ma di anka jekk ġifiri għandek żewġ timħuħ tiġi għandek xi ħaġa aħjar, issa jekk għandek moħħ ta' raġel u moħħ ta' mara, mela għandek perspettiva differenti u hemm ħafna problemi fis-soċjetà moderna li il-perspettiva, l-attitudni, l-approach ta' mara ħajkun iktar validu. Ġifiri l-affarijiet li interessaw in-nisa huma affarijiet li jtejbu l-komunità, per eżempju, l-edukazzjoni, s-saħħa, il-benessere, l-kwalità tal-ambjent. Issa again, aħna tkellimna fuq ir-riskju. Inti jekk għandek opportunità. Mhux lakemm taqbad u toħodha, ġifieri di hija xi ħaġa li l-businesses bil-fors iridu jagħmlu. Ġifieri li tkun naqra kaut jew li tkun kapaċi tara x'inhu huma dawk ir-riski u tippjana għalihom. Ġifieri hemm affarijiet li jekk ikollok żewġ perspettivi imma li ġejjin minn qafas differenti. Ħażżit uħ di jgħidu l-collective intelligence ġifieri. Ekku. U fil-fatt mhux daqshekk relatata ma s-sessi, imma primarjament ir-raġuni li aċċettajt li nagħmel il-podcast mal-Bone hija x aħna għandna psychological makeup differenti ħafna fejn il-Bone huwa rigorus, diligenti, organizzat, sistematiku. Fil-fatt imexxi għaddien għaw intrapriża ta' information technology. Virtisat ma nafx tistax tkun iktar sistematiku minn hekk. Fil-waqt li jiena bħal diagnosi tiegħek kienet pjuttost preċiża, indifferenti u kont konxu ħafna, ġifieri tul iż-żminijiet pereżempju bnejt ħafna intrapriżi ma' artisti bħali u ġeneralment nispiċċaw f'kaos totali fejn kulħadd trid joqtol lil kulħadd u l-uffiċċju qed jaqbad u insomma. Però, allora, minn hemmhekk biex kont vera konxu
tal-kwalità ta' nies li jiena nistan introduċi f'ħajti biex nidħol f'ċertu proġetti. Anka l-mara tiegħi, l-mara tiegħi kif qed ngħidlek hija mhux l-antitesi tiegħi tax l-avventura tħobba, eċetera, ċeġifieri overlap hemm. Però fl-istess ħin. Ma jkunx. Inkella speċi ta' qegħdin fuq żewġ binarji tal-ispettru bot minn xulxin, speċi ta' x'imkien iltaqgħu hemm affarijiet li jaqduna, però hemm affarijiet li jikkumplimentaw ħafna xulxin. U naħseb dill-osservazzjoni li qed tagħmel inti speċjalment meta nħarsu li issess is-sessi across populations u tendenzi li ċertu sessi jkollhom ċertu proklivitajiet li l-oħrajn m'għandhomx u vice versa. Naħseb li hu importanti li orret kelma naqa kruda ma li nesploitahom spiex ta' għal ġid ta' kulħadd. U fil-fatt biex nagħmel digressjoni lej l-idea ta' nisa fil-politika pereżempju, jiena naqbel li konna iktar nisa fil-politika u naħseb li għanna spiex ta' iktar s-naqra madwarek xieda li spiex ta' għanna bżonn mod urġenti l-daw anka preċizament għall-affarijiet li bdejt tajt li huma iktar empatiċi li ħarsu iktar l-komunità mod iktar holistiku li għandhom empatija l-vulnerabli eccetera eccetera fil-waqt l-irġiel għandhom affarijiet sbieħ però mbagħad għanna tendenza li niddeġeneraw f'kompetizzjoni ta' dominanza, eccetera, eccetera. Allura jien nixtieq nara iktar nisa fil-parlament, nagħtu każ, però mhux għax għandi xi ħerqa ta' barra minnha u biex ikollna parlament iktar ugwali, mhux għall-ugwaljanza. Għad talenti li jistgħu jġibu bla darba mbagħad nitlu jisu f'dan it-territorju ta' ugwaljanza. Hemm jimtu ħafna problemi. L-ewwel waħda hija li orajt mela issa ddeċidejna li ngħidu li nofs il-parlament ħajkun irġiel nofsu nisa biex ikunu rappreżentati proporzjonalment dawn l-uħud. Orajt, tajb, samni jomek. Issa hekk għall-argument jinnaf nis omosessuali jiddeċidu imma aħna ħadd min jirrappreżentana. Mela orajt kemm hawn 10% omosessuali mela fuq 10% fil-parlament. U tista' tiftaq mhux qed ngħid li neċessarjament ħadd tibda dil-ħaġa, imma faċilment jista' jkollok avalanx ambigu sfortunat ħafna fejn dawn l-isfumaturi kollha tas-soċjetà ikunu jridu jiġu rappreżentati. Aktar minn hekk jekk ħaniġu għall-ugwaljanza, biex ta' int għandek jinna fil-qiegħ tas-soċjetà, pereżempju, għandek l-iktar nies li jmutu fuq il-post tax-xogħol huma arġil. Dik kif ħanġibu għad-dro? Mela sewa, ħanġibu l-quċċata dro u l-qiegħ le. Għalija huwa itos filosofija li ma treġix. Però li għandna bżonn iktar nisa fis-soċjetà minħabba t-talenti tagħhom. Naqbel 100%. Le, mħafna jisu dubji, mux lakem tajt, fim tandi ambitu, jienu rrit 50%, ġifiri, ħama morru xul-parlament qabel, u nibdew, per eżempju, minn ċertu korsijiet, per eżempju, engineering, nitkelmu ħafna dwar li rridu iktar nisa fl-STEM, ġifiri, il-sciences, il-teknologija, sciences, l-engineering u l-matematika. Il-dilemma tibqa, la darba, jekk tħalli l-affarijiet mixjien u jieħdu l-kors naturali tagħhom, kull ma ħassib forsi ftit nisa u l-maġġor parti jkunu rġiel, ġifiri. Għandek tipprova tisforza l-ħaġa, ġifiri dik hija speċi ta' l-mistoqsija, għandek tipprova tbiddel il-kurrikulum tal-enġinerija biex forsi n-nisa jinteressaw iktar ruhom, ġifiri jinna f'min daħal għamel sena jew għamel siċċur u reġgħettel qed lura, ġifiri, u sena wara sena n-numri di mhux Malta, ġifiri mhix għax Malta għandna xi ħaġa fimt inqas jew speċjali minn ħadd ieħor. Il-verità hija li bħala nisa nista' nitkellem għalija ma again ma jfissirx li nisa kollha bħali. Pereżempju, jien interessa ruħi veru ftit kif jaħdmu l-affarijiet u t-teknoloġija u da kollu, ġifieri għajdli li ma buttuna nafas.
biex jew jixal il-forn ġviri anka meta jiġu, per eżempju, ġew poġġu xi ħaġa ġdida, il-power on u temperatura, dik l-importanti. Ġifieri, fejn għandek sitwazzjonijiet li qed juruk fimt li ma tistax tisforza li kollok di l-ugwaljanza. Ġifieri, fin-natura l-ugwaljanza qiegħda hemm. Right? Inti roughly għandek l-istess numru ta' nisa u rġiel. Ġifieri, in-natura qed tibqa' tajt. It-nejn huma ta' benefiċċju, it-nejn huma ta' bżonn. Indaqs. Ġifieri m'hemmx wieħed rappreżentat iktar minn oħra. L-istrateġiji huma differenti. Eżatt, ġifieri, imma hemmhekk jisu ma jaqbillekx tisforza. Dejjem għandek tagħti aċċess u priorità u jekk hemm bżonn tafas pereżempju iktar fuq ċertu tagħlim, nafta matematika ta' xjenzi, li ma tagħmilhomx suġġetti qishom tal-biża jew l-inkella li jekk jażluhom in-nisa per eżempju xjenzi jażilt, minn dejjem ma kontx nafx ħanamel bihom imma ġifieri żgur dawk. Ġifieri din l-idea dik hija l-bajis l-istereotipa li għax girl m'għandekx għandek tmur għall-lingwi pereżempju u affarijiet oħra. Ġifieri dak kulħadd jagħżel u jagħmel li jrid. Imma mbagħad għandek ċertu postijiet, ċertu oqsma tal-ħajja. Fejn jaqbillek, ġifieri dejjem tittibda inti. Inti għalhekk iddur jisa fuq ix-xjenza u fuq l-evidenza u tara x'qed tgħidlek issaqs il-mistoqsija għax għandek skop. Issa jekk l-iskop tiegħek mhux li tilħaq ugwaljanza saċ, imma li jkollok diversità ta' ħsieb, diversità ta' valur, diversità ta' benefiċċju, diversità ta' strateġija. Allura tajt worth it hemmhekk nagħmel naqra iktar sforz, worth it naġevola għall-inqas biex nibda. Ġviri, jiena saftitilu kont waħda minn dawk li kont najt li xaħat tipoġġini. Ġviri, meta, per eżempju, fil-passat kont nieħdu sem fi proġetti u nkunu pajjiżi rappreżentanti tal-Mediterran. Ġviri, allura ħafna nies mill-Marok, Alġerija, Tunezija, ġviri, mbagħad niltaqgħu x'imkien f'xi pajjiż. Da zminilu, again. U ġili podġewni, ċer person, għax kont l-unika mara ġifiri, jisub, jow biħnina, jow whatever. Ma, again, s-servik ta' esperienza, ma jekk skop. Kif kont ta' esperienza, ma ħagġa pali? Bil-bizaw. Hemm element umiljanti fiha biex degradanti jekk biex. L-ewwel darba l-inqasiva. Da bħal meta tifel nilgħab futbol miegħu u nitfgħu captain. Minflok il-ħadd captain għax inti urejt li inti kapaċi, ġifieri mhux biss tilgħab imma anke tmexxi l-oħrajn, tispirhom u hekk. Imma għin, wasa biħu koll li tinata l-opportunità, xmina l-esperienza ħat mu kapaċi, ġifiri l-ewel darba t-ezisti għal-kull ħat, t-tinżel ġol ilma biex t-induna, jekk tafx taqdef jow le. Ġifiri, post pal-parlament, issa mux neċessarjament, ġifiri l-biznis iskolla jifilħu jamluwa, imma fejn ambiti li qed jittieħdu ċertu deċiżjonijiet għal-valur ta' kulħadd, għal-benefiċċju ta' kulħadd. Allura minimum jaqbillek li kollok taħlita, sa jekk kumbat tiddaħħal gruppi oħra, ġviri inti xin kontettajt fuq l-om sessuali, jinftakart ukoll fuq left-handers, per eżempju, jina left-handed, one in ten sa fejna fin. Le, ma ġviri, hemm ħafna fej tista' tiddaħħal rappreżentanza imma tittibda minn ximkien. Ġifieri, mhix il-punt tiegħi u mhux biss fuq bażi ta' sess. Alright, jekk inti għandek fazzjoni differenti ta' nies li għandhom valur, li għandhom perspettiva xjatu, allura worth it li tipprova taġġevolhom, takkomodhom u jekk hemm bżonn timbuthom biex imorru hemmhekk. M'hemmx fejn tibda bil-50% tal-laqqas. Jien naħseb li naħseb qed naqblu fuq l-analiżi, ma naħsibx li naqblu fuq il-mekkaniżmu. Il-mekkanizmu, anka għax. Il-mekkanizmu għasim, ma nafx ġifiri xinu l-ideali, ma. L-evidenza hija pjuttost ċara, meta niġu għall-ottika matematika, li inti għandek l-elettorat mhuwiex jivvota b'xi mod miżoġenu jew xi mod patriarkali, fis-sens. Li ebda biex meta niġu għall-MEPs li ktar
nis li jitilaw u ma nisaw liktar li jitilaw b-mot konvinċenti. Pero iktar minnek li fl-elezzjoni ġenerali l-elettorati vvota għal 20% tal-irġiel li jitfaw isimhom fuq il-biljet u 20% tan-nisa li jitfaw isimhom fuq il-biljet. Il-problema timbet mill-fatt li il-partiti just ma jitfawx daqsek biżejjed numru naf suffiċenti ta' nisa ta' kandidati fuq il-nisa kandidati fuq il-biljet, allora konsegwenza tkun, però m'hemmx jiġifieri dal-kastig maskilist li qed iseħħ min-naħa tal-elettorat għax l-elettorat jimmaġna li raġel biss jista' jikkmanda jew imexxi. Din hija narrativa falsa u l-istatistika tixhed dan. Jiena nħoss li l-analiżi hija korretta, però r-rimedju jonqosu ħafna eleganza. Ħafna eleganza. Jisu bħal meta per eżempju fil-gwerra ċivili Amerikana kien jisperaw lek f'saqajk u biex ma tinfettarek x'jaqtaw lek baqa' jamputawk. Meta mbagħad biżmien tal-imna li hemm mod il-penicillin, eċetera. U naħseb għadna ma wasalniex għall-penicillin. U rridu b'xi mod biex ta' nagħmlu. U hemmhekk li b'xi mod insolvu. U hemmhekk li qed titfa' fil-bilanċ, però huwa l-ħtieġa li l-koll qed naqblu jew jiena u intalmenu qed naqblu li hemm li għandna bżonn iktar perspettivi wiesa. Però naħbar tal-bilanċ għandek prinċipju fundamentali tad-demokrazija. U meta tibda tbabas xi ħaġa li for better or worse ila taqdina għal dak iż-żmien kollu. U li hija xi ħaġa sofistikata ħafna u li mbagħad nitlub dak il-mod daqshekk drastiku u selvaġġ. Ħaġa li ma provajtix qabel, ġifieri esperimentali wkoll. Le jien għandi d-dubji kollha li qed issemmi ġifieri però li nistgħu ma naqblux fuq xi ħaġa lejla naħseb l-ewwel mistiedna li mhux b'intenzjoni, ġifieri. M'għandix dubju. Naturali. Manka pereżempju di li kemm ikun hemm nisa li jpoġġu ruhom, ġifieri li morru għal dik it-tip ta' karriera dik li hu. Fil-verità hija xi ħaġa impenjattiva ħafna. Ġifieri l-ewwel meta bdejna nitkellmu fuq ir-ruoli differenti ta' mara u ta' raġel. Għal-mara hija, per eżempju, waħda mid-differenzi hija raġel kapaċi iktar jaħdem si attwal, joqgħod il-bott mill-familja, jivvjaġġa iktar. Ġifieri dawk kollha affarijiet imma li jiftħu l-opportunitajiet ta' networking, jsir popolari, ġifieri ġib il-voti u dak kollu. Għal-mara daw l-affarijiet, speċjalment jekk għandha familja, huma kostli, ġifieri qed tisraqhom minn x'imkien ieħor. Allura hemm dak il-konflitt li mhux lakemm. Ma jistax il-raġel jihu dak l-irwol ta' caregiver għal-atfal? Fil-fat, meta tara ġifiri nisa ħefċertu pozizjonijiet. Mbagħad ġament jintervistawhom bir-raġel u jgħidux ir-raġel u dak li qed jissapportjaw da kollu. Eħelef, fajn, ma tkun deċiżjoni tal-individwu. Ġifiri, għalhekk naqriservi li inti tipprova timbotta mhux ħatajt isma' bil-fors irid ikollok dan nies li joħorġu għall-politika, xorta ħatibqa' l-liberta ta' min jixtieq. Imma min jixtieq, ġifieri min għandu aspirazzjoni, ambizzjoni u għandu wkoll il-faċilità, għandu support, ġifieri u mhux ħajħossu li qed jitlef xi ħaġa u da kollu, għandu jkollu l-opportunità, ġifieri. Di kifej il-soċjetà tittakkomoda u taġġevola, ġifieri jekk hemm dawk it-tattiċi li tkellimna fuqhom fil-bidu, ġifieri waħda hija l-manipulazzjoni. L-oħra hija d-display kemm inti tixxowja, sempliċiment u networking, ġifieri daw it-tnejn l-irġiel imorru aħjar fihom. Bagħad hemm it-tielet waħda li hija industriousness, kemm inti tkun biżel, kemm tagħmel effort, kemm inti kompetenti insomma.
Bżulija u kompetenza, mux l-istess. Le, imma inti ssir kompetenti, mux għax, per eżempju, għandek intelligenza, biss, ġifiri trid tpoġġi l-effort, ġifiri imorru flimkien, eħe. Tittinvesti, ġa għandek iż-żerri għamak ma saqqijiex, tista' ddum tistenna, ma ħajkber xejn. Ġifiri, jekk hemm mekkaniżmi li nistgħu daw it-tliet tattiċi jishom xejdulu naraw kif nillivellawhom naqra, ħalli ma jkunx hemm da sakemm tasal ovvjament, ġifieri għax once imbagħad li qiegħed hemmhekk, once li qiegħed fil-parlament, jew qiegħed f'pożizzjoni, qiegħed f'pożizzjoni. Imbagħad sta għal dak li jkun li juriex kapaċità għandu jew għandha, imma sakemm tasal hemmhekk id-diffikultà, jisek għandek muntanja u trid ġifieri hemm xi ħadd li għandu iktar vantaġġ għax din natura kapaċi iktar jissoċjalizza, ibiħ lilu n-nifsu u daw l-affarijiet kollha. Le, hija xi ħaġa li nammira jien fil-verità, ġifieri jien dejjem ħares lejja n-nifsi ġifieri u ngħid m'iniex persuna li naf imbieħ lilu n-nifsi u għalhekk anke eżitajt naqra. Għalhekk, ġifieri hemmhekk tidħol fejn. Ġifieri hija kapaċità ammirevoli għaliex li. Grazzi. No, naħseb l-ewwel kumpliment li għaddit li lejla. Mela, jien naħseb li nistgħu ngħaddu għal parti li jmiss tal-podcast. So għal hija bażikament l-antitesi tal-podcast fejn issoltu. U memx għalfejtu għadni fuq il-kelma. Fej il-konversazzjoni kienet waħda libera u spiex ta' mingħajr ħafna parametri zejda. Issa għandna parametra waħda. Again, sissa ħadd ma' koopera, issaġ anke għax jiena kompli ngħid magħhom. Li tirrispondi dawn il-mistoqsijiet li sentik. Sentenza jew tnej. Tajjeb. Id-disciplina. Bid-disciplina li jena għandi fini li ħatkun l-ewwel waħda li ħajrna xielek taħdem fil-parametri. Għadu għaj bid-delta l-birra, diċni? Delta IPA minn Brazil. Ġiġili doqtum daw, għandhom waħda Dark Sister, veru tajba. Dark Sister. There is very small brew house minn għalija, minn Belgium. Dark Sister. Għandarba li miss. Mela, li tifhem dawn l-affarijiet u qed trabbi żewġ subien? Tejn u kif? Ġifieri. Il-fatt li tifhem. Il-fatt li għandi tfal jew il-fatt li nifhem dawn l-affarijiet. Il-fatt li it-tnejn jgħinhom. Naħseb hemm feedback lupu. Il-fatt li mela kif narak jiena li inti you're quite dak li nsejħilha fundamental thinker. Li inti għandek is-satra ta' dak li huwa superfiċjali u li kulħadd qed jara u jinteraġixxi u minn għalih li dan huwa l-livell li fuq qed ninteraġixxu. U mbagħad inti qed tara s-safta taħt li huwa l-għalfej qed niddramatizzaw din il-kważi mhux messa in xena għax messa in xena derogatorja. Imma inti li tara fil-font. Ki tgħinek il-fatt li għandek fil-kuntest li għandek żewġ subien. Dikella tkun mistoqsija qasira u risposta qasira. Eżatt, manka mistoqsija tawa, no? Le, tej, neħeħeħ. U naħseb minn hemm ħareġ ħafna bżonn. Li tittifhem l-affarijiet, ħalli tapplikhom. Kemm hemm żmien it-tfala? 13 u ħajalaq 16 il-kbir, ġifiri. Jisek erġajt bdejt l-iskola mil-ġdijt, ġifiri kull pass qed titgħallem magħhom. U jien nuża l-vantaġġ li huma boys ovvjament jimminix u nagħmilhom għajduli u what it feels like x'qed taħsbu kollox għax għalija kollox ġdid. Le, ġifiri, u hekk ikolli dik it-tieqa mbexqa mingħajr ma noqgħod. U tal-omu ossessjonati bl-status, per eżempju, mumiex hekk il-boys tiegħek, jista' jkun li hija riċerka li rajt qabel ma bdejna l-programm tagħna speċi biex norjenta naqa ruħi, kienet riċerka li tajt li iktar ma jmur iktar qed jonqos it-testosteron fl-irġiel. Jista' jkun ħabba. Le ġil li tajt magħha jista' jkun minħabba.
il-kimika tal-ikel tal-ambjent ġifiri jista' jkun aha. Ma taħsibx li forsi alright, listen, might as well. Uġili, għal-wili, u ma stess, u kol, forse għandu bżon il-best għaw kappel tal-fojla u għek, ma' konspirasi, jista' jkun li minħabba fil-bidu tal-podcast bejn għanajdu għaw inqas bżon ta' dawn l-attributi maskili, jista' jkun li n-natura tagħna tintebaħ li ma' ċem daqshekk bżon li aħna nkunu aggressivi, slav, ċosofin. U għet tajd il-nas, ma' għamba xogħla naqadi. Jista' jkun, Iva, le? Jista' jkun. Ħadd ma jaf. Isma, kurzi ta' żgħira. Teoriji ta' John. Taf xem. Il-fatt li huma subien u kif qed ngħidu spiex ta' hawn ħafna dan hemm ħafna. Forse n-saqsik anka t-tifel tijaj. Hemm ħafna minn daw il-pitfalls li tkellimna dwarhom li hemm dil-maskulinità li spiex ta' l-irġiel għadhom qed jinnegozjaw il-flera moderna fejn eżatt iridu jpoġġuha. Mbagħad għandek dil-akkuża tal-toxic masculinity. Eċetra, eċetra, insomma. Issa kriżi ta' identità. Eżatt, kriżi ta' identità. Tikwitak għat-tfal tijak? Għal-tija il- Għax tant jisimaw, tant għandhom exposure ġifieri u tant nħalli lhom spazju libertà biex nafda li jaslu għal ċertu affarijiet waħedhom ġifieri, apparti li isaqsu hekk. Ġifieri il-ħajja hija vjaġġ. X'i jagħmlu xi ħobbu jagħmlu x'hom il-passatempi tagħhom hekk? Basketball. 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 Ġifieri bħalissa mhux kuntenti ħafna ovvjament għax qegħdin nagħmlu ċertu lessons online mid-dar ma m'hemmx team sport. Eħe, le mhux qed jiltaqgħu ma' sħabhom, ġifieri. U dik is-sabiħ tagħha, il-fatt li huwa grupp ġifieri u tibda tara jinqatt ma pprattikajt sports wis ġifieri kont nilgħab ftit, ftit volleyball u ftit tennis imma qatt ma kont sports person. Allura eħe ċertu dinamika taffaxxinani ġifieri. Ma min jilgħabu? De Piro. Rabat De Piro daw. Għadhom Rabat De Piro. Nimtarfa. Ikun qatt ma l-Luxol għamil tabta. L-ikkel favorit tiegħek? Steak. Steak ukoll. Imma mhux ta' spiss ġifieri. Imma le jien niftakar anke steak. Għalhekk ma fejn ġibt steak 9645 semejtilek, ma nafx hekk għattilek xi ħaġa. Imma vera ċempillu dejja qed parteċċajt. Belhekk. Tik dam hekk u tibki. Steak medium rare u bit-chips xejdu ġifieri bija. Jien niftakar anke meta konna nsifru mmorru pereżempju Brussels kif ta' saltart u hekk. Ek tajt għall-inqas ħammur fil-restorant għal-kwiet u nordna steak u fritt. Karnivora tal-ġen. Meta kont żgħir, x'kont toħlom l-issir? Dejjem xi ħaġa xjentifika, ġifieri jekk xi xjentista ġo xi laboratorju ta' riċerka ma jafux qegħdin ifittxu jew x'qegħdin jagħmlu, ġifieri qatt ma kien hemm qisu xi professjoni. Kimpinġija ġo moħħi, ġifieri dik kienet l-idea, mbagħad żviluppat f'ħafna binarji differenti. Naħseb inti wkoll għandek livell pjuttost toli ta' openness le, jekk qed nifhem sew. Peress li għatli li kont kellek xejrit letterarji mbagħad ix-xjenza u għadek xorta tħarbex. U jiena is-sena tiegħi hija l-kitba u qrajt il-kitbi tiegħek. U t-artikola sew ħafna b'sibiet tiegħek u b'mod divertenti, sempliċi u fl-istess ħin l-idiosinkrazija tesplorhom b'mod li anke l-eżempji li tuża u affarijiet hekk għandek talent. Di l-openness tikkonfliġġi mal-ossessjoni ta' kollox ikun fl-ordni u da' kollu ġifieri. Jekk tkun sperimentali u tħobb l-innovazzjoni u da kollu, ma fl-istess ħin fim tkawta u tibża mill-liġri d-dini. Taċċa enormi, speċa inti se għandek lili u l-bon waħda hekk, bil-jen and yang. Żommhom ġewwa. Interessanti, maestra. Mhuwiex vantaġġ?
Ma kif kollok li kollok attributu kollok il u interessanti. Let's leave it. Okay. Alright. Li kolli naqra ktib wieħed li mikun. Biex taqra inti ġifieri. U is u minn qed jarana hija. On Human Nature. On Human Nature. Ta' Edward O. Wilson. Edward O. Wilson. Importanti li issa nagħmlu partnership mal-Amazon ħalli nitfgħu l-link tagħhom jieħdu 5%. Ta' 1975, ġifieri mhux tal-bieraħ dam ma tal-bieraħ l-ura. On Human Nature u x'varjetà ta' tipu. U huwa wieħed mill-ewwel kotba dwar dal-aspetti li qed nitkellmu fuqhom, is-soċjobjoloġija, ir-rabta ta' bejn il-bjoloġija u l-kultura, kif il-bniedem żviluppa d-datta ruħu foqsma differenti, ġifieri jiddiskuti interessanti. Mhux xoxon. Sapiens qrajtu inti? Sapiens huwa l-ewwel ktieb ta' dil-varjetà naħseb li qrajt inta jew lil-Wejza kien tiftakar faqaħħuli moħħ jiġifieri. Uħxon dak, ġifir ti kollok paċenzja biex taqraħ. Però miktub vera sew. Kollu. Dak ħarari li jikdbu għaw, dak jagħmel kull darba jagħmel one year silent retreat xi ħaġek, eh? Le għandu kun kull sena jmur xi siġġimat, siġġimat sħaħ ġifier. Ċertu vera tajba dik istra preċiża. Mela, x'għad qal John? Ċomba. Ċomba. Mela, l-aktar ħaġa importanti li għamilt fajtek. Tallim tinsuq il-karozza. Kienet l-iktar ħaġa jgħod li, mister. L-ewwel ħaġa kont werra minna, jen nibdew minn hemm, ġifieri għalija li tallimt u ġibt il-liċenzja hija kapolavur. Mhux hekk saqsejtni l-iktar ħaġa importanti. U somm il-bidunet ġifieri, kont noqgħod immur indur u naqgħod ġifieri għal xi qgħod nisissa. Jew nitfa' l-mużika. Il-fatt li nista' nsuq ejja nibdew minn hekk ġifieri. Kien hemm avventuri tad-daħ fil-bidu. Per eżempju, darba sakemm tal-limt nir-reversja. Tħalt fit-triq, ġifieri kien hemm karozzi fuq kull naħa. Ġejja xarabank minn faċċata, ovvjament mhux pretenda, stenna kif suppost li nir-reversja u nidħol. Kien hemm parking space, ġifieri. Ġifieri kull ma rid nagħmel nersaq naqra lura. Qamtlu ħrixt minn ġol karozza. Għatlu jekk joġbok ir-reversja li nizel, u lex toqgħod tgħidu ħafna kontra l-irġiel. Ekkont se ngħid, għaliex aħna nobli, eh? Niżel ir-reversja daħal il-karozza hemm, għadda u mbagħad irġa' jitrixx. Ma gergirx, anzi probabbli ħassu vera eroj da. Kont lak. Tajtu l-opportunità jiena naħseb. Il-proġett tiegħek Biology of Things f'sentenza? Jew tnejha. Kif għadna fil-bidu, x'inti semmejtu fil-bidu wkoll. Huwa mod kif impoġġi ħsieb tiegħi fuq daw ix-xjenzi evoluzzjonarji, ġifieri. Imma huwa mod kif nagħmel sens minn dak li ma jagħmilx. Ġifieri anke għalija, ġifieri hija esplorazzjoni, fimt hemm xi ħaġa. Min flok tibqa mistoqsija ġo rasi. U tinfittex tagħmel riċerka, niżviluppa. Wiz it-file website tagħha u taħt soniasammud.com mhux. Soniasammud.com. Ah, waħda mhux baby ġifieri l-ġimgħa l-oħra jew ta' qabel. Issa ftehim nhar jinħan bih issa. Tfajt il-website. Mhux iddar ti update. Mistoqsija daqshekk. Daqshekk. Deqes iddiżappuntata. Hija veru, x'inhu feċi. Tajjeb, ġifieri mhux tal-li kien soddisfaċenti. Ma rajtux għaddej, le, veru. Ma nafx kemm ilna għaddejjin, mhux sekk x'ismu. Perswas li mhux se tkun l-aħħar darba li tiġi fuq dal-podcast, għax perswas li hemm ħafna modijiet oħrajn x'nesploraw flimkien. Kif tispjega vera cool. Kif kienet l-esperjenza tiegħek hekk fuq il-podcast? X'kienet l-istennija versus dak li fil-fatt seħħ? Tanteri qed bil-biża' li qed iħossni
jisni bil-wet suit. Le, veru, kont naqra Hans Juza. Ili maħosnijek, ġifiri nammetti. Ħadd pjaċiri, jekk ħa nagħmel xi ħaġa, veru li hemm valur u hemm x'tista' tieħu minna u dak kollu mmallum il-ġurnata se jew għax qed nixjih. Naqrix jaħ minnek. Tikka żgħira ma. Jew ma nafx ġifieri għalfejn għax tant hemm affarijiet korroħ u problemi fil-ħajja, ġifieri li sirt naraw. Am I going to have fun? Uh-huh. And I did. Ġifieri sodisfatta ħafna. Tajjeb, tajjeb. U anka ma persważ li segwaċi tagħna ħadu bbażż, imma speċjalment tal-podcast huwa ħafna li jkun hemm valur, ġifieri. U forsi hemm fit-terminu speċjal valur edukattiv hemm kondixxendenza. Imma li nixtieq speċjal nagħti lil min qed segwi l-podcast huwa il-valur tal-esplorazzjoni. So, li forsi ftaħna naqra bib li dak li jkun imur u jixtarna aktar u jibda ovvjament bil-website sonjasamud.com jew biology of things tisbuha fuq il-Facebook. Kif ser tajjeb għal żmien jew ukoll. Minn aħti għaj, dak kollox, aħti għaj ta' tim għax anke qed titbuli fuq l-iskrin. X'tagħna ringrazzjawk tal-li fdajtna. Grazzi li. Bil-ħin tiegħek. Persważ li bħala persważ li bħala persuna li għandek familja, il-xogħol, eċetera, eċetera, l-ħajja professjonali tiegħek. Ħajjiet. Ħafna ħajjiet. Li rnexxielek iddaħħalna x'imkienek fruqha minnhom. Napprezzaw u napprezzaw l-fiduċa li jorejt fil-podcast minkejja li l-ewwel podcast li jorejni kien il-pilot u waħħaxni. Ija waħtu ħaġver. Għanzi għalix, bdejt nisima u waqft. Umbat rajt l-episodju l-oħrajn. Kont għadni qed niddiġġerixxi xorta. Ftit ftit. Journey. Fil-fatt il-bon l-aħħar ħaġa li qalli qalli naħseb tkun qed tipprova ma tweġġanix u tgħid li le. By the way, hor. Għatlu ħanke li ma naqajjen ħa naraw x'ismu. U l-ewwel risposta ġifieri wara l-ewwel interazzjoni qatlu bon naħseb nistgħu naqtaw isna m'għandix bażz bina di. Mbagħad eventwalment. Għax qalli iddeċidi hi. Hekk għax hija xi negribil. Ħaj qas nindun. Ħajkolli nagħmel m'għamil check. Tajjeb. Mhux daqshekk. All right, fuq dik in-nota ta' self-awareness li apparentament m'għandix. Ningrazzja għal dar boħra, narawkom id-dieħla bej wieħed u ieħor, s'issa semmejni għedi tad-dieħla dejjem nar ta' ħamis puntwali ma x'għandna l-bon. Għal episodju ieħor tal-podcast ta' John. Grazzi. Tifmin